Back. Back. Becky, hemm xi qed tagħmel. X'qed tagħmel? Qed niekol. Xi tarani nagħmel? Mela ma nafx xenu. Allura kemm tiġu ma nikolx? Hija issa daħin. Nukom fjorqod intalin ħa nikol ili. Hija sesser daqsiex, ċaqed tidher fik li sesser daqsiex. Allura nsir, mhux jien jekk insir? Ejja, u bagħad toqgħod ikpi meta noħorġu ma daxxol u tara n-nisa kollha figer sabiħ, kollha rqaq u int. Nikpi, nikpi. Ejja, mhux hekk tagħmel, mhux tikpi anke meta darba qalbek oħti biex tibżgħal figer tgħid x'għamilt. Tok aħjar tara l-affarijiet tagħhom ħalina kwieti lilna. Jiena jekk nikpi għax għandi għaxix nikpi u inti taf anti Alex. Bekk, it-tabib kemm il-darba għalek, dalik il-żejjed mhux tajjeb għal saħtek. It-tabib alla ħares li huwa għalih. Kieku nħu għat-tabib suppostini li nqbad mhux hekk qalli li ma jarax għaliex minix qed nibqa' pregnant. Issa dak x'għandux jaqsam bekk. M'għandux jaqsam. Għalfejn taħseb li ħin kollu rrid nikol jien. Jien naf, għalfejn qed tiekol inti taf għalfejn qed tiekol. Għax irrid ninfex f'xi ħaġa u flok ninfex fis-sigaretti jew ninfex fik. Fija għax għandek tinfex fija daqs kemm nieħu paċenzja bik. Issa hekk ġiet li int qed tieħu paċenzja bija, hekk mhux tgħidilha lil oħtok li tieħu paċenzja bija, mela kemm tgħidek miskin eh. Ma kif tgħid tidher taħħal l-oħtek fl-argument, issa oħtex għandha x'taqsam tal-argument. Isma', isma' minni bekk, ejja mmorru lura. Da mhux. Isma' minni. Ma nix ħabtit, mur orqod inti u ħallini lili hawnhekk. Bekki, da mhux ħin l-argumenti, issa nitkellmu għadha. Isma' minni, imxi l-mod. Ma mhux l-argument taw, qegħdin nitkellmu, qatt jekk issa m'għandix ħabtit norqod. Mhux sewwa laħ ħajbu blot jien, isma' minni, ejja mmorru, bekk, imxi minn, imxi ħabbor. Qalek m'għandix ħabtit u ħallini. Inta l-mommok hemm imissierek kont tajba. Issa sejtlu ommi u missieri fl-argumenti, ommi u missieri kieku jistgħu jdebuni. Mhux għalhekk għax fiżdok iż-żejjed u ż-żejjed mod tajjeb għal ħadd tara lilek fi x'ġabek. X'għandux jaqsam il-fsiet għalfejn ħadd oqgħod isemmi l-fsiet. Inti l-ħażin mhux. Mej, mej, jien il-ħażin għaliex jien il-ħażin. Intu s-supervja li għandek, safra tant il-papa ħin kollu joffri l-biex jgħinna u inti ma tixx taċċetta, kieku naċċettaw il-flus li tidin għall-papa nistgħu insifru, naraw x'hemm ħażin għaliex ma jistax ikollna tfal. Imminti ma trix għax bħal matek int superf. U naf għaliex ta' dak kollu xogħol oħtok. Ara Becky. Jiena x'bajt nisma' parola fil-voj tara nitlaq norqod. Oħtok qatt ma ridek li aħna nkunu aħjar minna u hekk konna nkunu kieku nħallu l-papa jgħinna aħjar minna mint mar. Inta żid titfaxxija lill-oħtok. Bekki tajjaġġ. Najjat kemm irritu kemm joġobni xebgħu daw isaqtu l-bibin war nofsinhar tal-flet, xebgħu ħallu dik it-tifla tilgħu niżla fit-taraġġ. Illum jien għandi jab titnajjat u niżvoga, nista' niżvoga! Isma' tajjaqni qatt tagħha u x'ebbajt tuqqassisni! Oqgħod kwieta ftit! Skużi ta' Alex imma x'bajt jien trid tikkontrolla li kull kelma li ngħid, kull wassa li nagħmel, kull fejn immur ma jistax ikun nibqa' sejrek jien minix is-segreta. U dejjem trid iddaħħal is-segretarja f'kull argument li jkollna issa qgħod ftit kwieta. Issa x'bajt fuq li x'bajt jien. U jekk kien x'bajt jien x'bajt taskem x'bajt intu, jekk x'bajt taskem x'bajt jien mistakejlek li tlaqt il-barra bek. Saħra tant qed tgħid li x'bajtu qatt ma tlaqt. Qed nistenna lilek tagħmel l-ewwel mossa. Taħseb li ma nasalx? Ara nitlaqt issa stess melek minn għalik li ma nasalx. Becky, stenna! Mankat li kont bin najdri suħafja. Jiena ma provajx najdlek, ejjej ħamara. Ija mank għajjimni. Mel inta li rrid ninqajmek, darbohra għajdli. Apposta mirtux. Wajma, issa ċempel is-segretarja u għajdilla li se tasal ftit tard. X'ġara b'daqshekk? Se nivvintax xi ġdida dal-għodu. It-tortu kollu tiegħek. Mhux int ma trix il-papa jgħinna. Kieku tħalli l-papa jgħinna l-fabbrika flok inti tkun il-manager tagħha tkun tiegħek. U ħadd ma jgħidlek xejn għax tmur ftit tard. Jiena kemm il-darba għatlek, jien marrit obbligazzjonijiet lejn ħadd. U laqqas dejjem il-papa tiegħek. U issa sar li l-ħin. Laqqas ċans nieħu breakfast ma ħallejtli. Ħala nidlaqt. Ġifiri, sejja rrid tħalli kollox hawn sejf u stonku fojtiva għalmenu Alex kubiċċa tosta. U meta tkun ix-xogħol, flok toqgħod moħħok il-ħin kollu fis-segretarja, aħseb naqra fija. Imma kemm kisha. Ciao.
Maggi? Minem? Jaqaw etterġatikon? Hello, Tessa. Mela taċħaj jiftemna? Uħammi. ħar, s-sit naħorġu? Mandi xobdiet. Ara, ħan ġis għandek. Issa kompli kull dak li għattikol u iqaf. Ajjer t-tġi? Iqaf għetlek beki. Ismit fej qeda? Ix-xogħol qeda? Imissa għandik tibali, faċan diżewġ għaddi, trujt namilom. Issa san nifferma u nitlaq. Alright, mela xintri tejja. Ciao, see you soon. Nistennik, bye! Mela ma morċol illum? Le, illum, għamtar. Għamtar tuqqa tuqqa tiġi għawnek biex għaftar ta' saltar ta' xol? Għamil kafe, trit. Laqas kafe maħat? Le, illum, maħġa. ċaru kaza, qas kafe muqqa millek issa. Mux bizzejiet, daqqa s-sajru daqqa le. Laqas naqra kafe għal-raġel qabel ma jmur għax-xol. Dorin, please, tibdili xentu koll. Jaqaw, kelkom xi ġlieda? O le, le, mux ġlieda propja. O le, għajnejk jiġdukta. Inta lek li t-tġiaw biex tilħaq tikkalma, u ġveru, xalek? Iva, le. U jim l-ewwel indunajt, għalhekk sinsiex, jien uħtok il-kbira. Rabbejtek isek kont it-tifel tiegħi, isni l-mama tiegħek. Kont tobdini f'kollox, imma mbagħad għamilt rasek. Ħadd lil-diga voljatlek li ma kienx tajba għalik. Issa ra x'ġara. Dorin, ma ġara xejn gravi. Ftit paroli fil-vojt għas-soltu dak kollu. U paroli vojt mhux li tiġib? Paroli vojt. Probabbilment sabbit lili. Iva dor! Hekk għamlet hux hekk. Huwa issa la tmura x-xogħol inti nċempilla u inkellimha. Tena ma jistax ikun ta' ġejja minn familja sinjura titrattak hekk lilek. Dor, jiena ġejta biex nipprova niġib sikti qabel ma mor għax-xogħol. U inti flekettejni qed tinkwetani. Isma, jekk jiġrieli xi ħaġa jiena sejra x-xogħol ħajkollok tort kbir int ukoll dor. Alex, kliem bħal dan li tiġi tgħidu. Għax ma tkellimix hekk lilha, jew inkella lilha toqgħod tqis kif tkellimha wara li qerditek, iċċedilha kollu. Dor issieqaf! Biex tasal tħallija ma tagħmilek x'kafe qabel ma tmur għax-xogħol, di kbira ta'. Is-soltu tagħmilni kafe. E llum? Illum diġà għadlek qom tard. U jkoll qam tard? Ara nidlaq dor. Dor, li għamilt għalija int ma ninsa qatt. Mur mur moħħok hemm. Arrimi, arrimi kollox. Arrimi kollox. Tess, ġibhom law. Tess, tess. Arrimi li xi ngħid, tess, x'toħtol tulbija. Issa tinduna ngħid punt u lej. Aħirtek biss. Tess, tess. Imma jien għandi ħafna problemi, Tess! Il-problemi qed toħloqhom int u dak li kalkolu li qed tiekol ħadd kompli tkabbar il-problema li qed tgħid li għandek. U mmurħux hawnhekk. M'għandix ħabtejt, ħallini m'għandix ħabtejt. Qatlek u mmurħux hawnhekk. Tess, m'għandix ħabtejt, ħammandi m'għandix ħabtejt, ħallini. Jien ma nafx kif Alex ir-raġel tiegħek baqa' jissupportik dak iż-żmien kollu. Kieku kont jien ir-raġel tiegħek. Kieku kont inti ir-raġel tiegħek, kieku ma kontx niżewġek mill-bidunet ta' xi nhuwien donna li ma naqblu fuq xejn. Mur mhux hawnhekk ħadd iġif tiegħek. Inti għandek bżonn isib mezza ħjar biex tgħida. Sib ġob, sib xogħol volontarju. Hobby. Għax ma sibx xi xogħol? Xogħol? Xogħol għatli. Wara le? Mlaqqas meta kont għandni minni biżewġ għajn, qasqat ma ħdimt. Il-papa, dejjem ridni nistudja biex imur university. Ma bad iltqajt ma' Alex u ħallif moħni biex niżewweġ ma kellix. Sawot, ma ħdimx qabel taħdem issa. Ismin tiġi fil-mek Alex lilek u għallek biex tgħidli dad-diskors. Alex? Il-Alex li ma nara ħtajtx kemm. Tinsiex Beki li jien tħajba tiegħi mhux Alex. Il-Alex fit li xejn nafu u ċertu diskors ma sejb tkellmu miegħi. Għandek raġun. Alex, mis jitkellem miegħek jew miegħi? Alex ma' segretarja jitkellem. Tajd li xi tiddaħal fl-est moħħok issa wkoll? Taf li qed toġobni l-idea li mmur naħdem u tajd li qalbi hekk se nagħmel. U tara kif talina moħħok u ma tibqax tiffissa fuq dik it-tarbija li takkosta kollox? Kienu ħafna nies bħalek dawn jistennew għal snin twal u issa kellhom waħda tnejn. Imma tes hi kienu min baqa' b'xejn. Għalhekk għandu jkollok karriera biex ħajtek ikollha skop. Sew bit-tarbija, kif ukoll mingħajra. Kieku mhix idea ħażina nsib ġob tajjeb u naqla l-flus u Alex ikun jista' jixtri l-bowl li tant ilu jixtieq l-ama reġiel flus mingħand il-papa. Imminti taf kif inhu Alex kemm hu superf. Isma' inti żgur li Alex ma għandek xejn hux. Ġajtlek li le.
Da, l-intercom, għed t-istanna ġiħad? Le, mus-suppost, ma nafġi ġil-meter reader. Għara, kompli iċċot taw il-bess, għamun niftaħjina. Da, għad ingu l-lesta. Hello? Min inti? Stanna ftit ħnajdila. Għadorin, uħt Alex. Kik ġi t-tamel? Jina. Għajdina minni ġaw? Najla miex għedaw me tatila ħana jatlek? Minnu ġaw, bezzerja. Intu qotaw, ħallek nejdela xaħġa ma jkolli xida. Naqra kujtu, madi. Fejna. Jek ġiet, telqet, u sew għamlet. Alex, ma nixtieq ninkwetak. Iva, ismani ftit. Le, le, ma għamilt l-ebda ħmerija. Imma taf illi martek qed tiċċaċċra mal-ħbieb waqt li inti qiegħed hemm taħdem għaliha. Taf illi meta ximpilt l-intercom laqas jiema ġiet tirrispondi ħabiba, ġiet tirrispondi. Allura, x'jiġifieri allura? Alex, hello, hello, Alex. Papa, kieku ngħidlek illi jien iddeċidejt li mmur naħdem. X'tajt? Min int? Mmur għarak. Papa, m'inhiex niċċajta. Imma binti, jekk qatt ma mmur taħdem trid mmur taħdem issa. Jien kont li ħajjarta miżat sopar di mestre. Ipprovi tarik, hej, ma stajx tgħidha xi idea aħjar. Ara, tiġi nħallaslek membership f'xi ġim. Tmur imqart tlet darbit fil-ġimgħa, xogħol ta' tgħidha hemm? No, mami, jien irrid xi ħaġa li tini sodisfazzjon dak li qed nipprova ngħidlu lill-papa. Imma allura sodisfazzjon se sibu fix-xogħol minnu kemm titbagħtu binti. Hu Alex jaf din l-idea. L-Alex beħsibni ngħidlu l-lejla. Ara, jiena għalija l-mara posta fid-dar u kont minni ma tkun tmur imkien. Però issa inti kbira biżejjed biex tieħu d-deċiżjonijiet tiegħek innifsek. Jiena min issa nindaħallek. Għamel int. Għandek xi idea, papa? Eh, jiġifieri tridni nipprova nirranġalek xi ħaġa jien ukoll. Inti għandek ħafna ħbieb ser tsopar din estre. Għandux ikun daqshekk diffiċli għalija li sibla xi xogħol fejn taħdem. Robert, min jaf kieku tkellem lil. Ħara ma nkellem lil ħadd, grazzi ħafna, ma rridx inkun kompliċi f'din. Jekk trid issib ix-xogħol awħa, ħul gazzetta u fittex. Għamu nagħmlu korti f'kafe, forsi nikkalmaw xi ftit. Okej, tridni nara l-gazzetta? Fittex ġob mill-gazzetta. Fabrika, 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 sales girl, segretarja. Iva, min jaf kieku nipprova nidħol segretarja, papa? Segretarja? Kieku jiena ma kkunx inkun irridek segretarja tiegħi taf. U għaliex? U għaliex biex tkun segretarja, tajba trid tkun lesta tbaxxi rasek għal kull ordni li tingħatalek. Oqgħod fuq klimi, xogħol ta' segretarja ma jgħodx għalik. Allura xi trid mister tsopar di mestre? Tara fuq xi magna ġo xi fabbrika? Le, rrid nara id-dar ta' didmira ta' mara miż-żewġa li. Ara, l-istar St. James għandhom bżonn il-health assistant. Tgħid napplika, papa. Health assistant? Int? Għaliex idea ta' sptar għandi, mela nżejt li kont dejt in-nursing course l-iskola? Mela għandhom jaħtfuk. Tgħid inċemplilhom? Immorru. Immorru issa? Immorru issa stess. Okej, mela, immorru. Ha papa l-gazzetta. Tlaqna? Kafe għaw. Sorry, mami, neħdu għadar boħra l-kafe, mux illum. Għaliex ċara fejn sejra? Jekk isaqsuk, tgħidilhom xi il-papa tiegħek. Robert! Alex, żgur ma tridni nġiblek xejn? Le, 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 le. Mandi ftit xejn, imma llum niżhom xi appuntamenti aktar, dawk li hemm u daqshekk. Jaqgħu, ġarlek xi ħaġa? U għaliex għandi noqgħod nabbilek kull problema li jkolli jien. Ħana la qilbi. Ma
meta nitkellem miegħek nħossni ħafna ħafna jgħar. Xejn ma ngħidlek, kull meta jkollok bżonn titkellem miegħek, kull m'għandek tagħmel huwa li tajjatli, jiena nkun lesta li nisimgħek. Lanqas naf minn fejn naqbad nibda. Jaqa' eġajt iġġieliet ma' Rebekka. Tik qabel ma jkollha tfal l-affarijiet mhux se jarranġaw. Għandi oħti ma tantx tgħin. Oħtok ċemplet ftit ilu. Ħeh, għaliex taħseb li ċemplet? L-ewwel tmur toqgħod tispija fuq Becky. Imbagħad iċ-ċempelliri biex oqgħod tissaħħanli għalija. Il-ġenituri ta' Becky mod ieħor minn daqshekk. Ikolli ngħid li oħtok qatt ma kellha grazzi ma' Rebekka. Possibbli, irnexxi nintik dik l-impressjoni. Heh. Tajtek impressjoni tajba fil-fatt. Li kont naf li oħtok se toqgħod tinkwetak, ma kontx ngħaddilek il-kol. Kont insibilha xi skuża. U jiena fejn għandi noqgħod ninkwieta fuq kollox. Imbilli Becky toħroġ ma xi ħabiba u toħu gost ma tkun qed tagħmel xi ħażin, mhux hekk? Taskulli le, anzi, mistek iġġiela toħroġ aktar. Taħseb? Biex idderri, meta jgħid tkun qed tgħidha b'xi ħaġa oħra, tinsa dak li kun qed iddejjaq hawnhekk iddha, tkun tranquillaj, kif ukoll tkun tranquill int ukoll. U jien hekk nixtieq narak, tranquill. Heh, kieku jien hekk nixtieq inkun tranquill. Il-lejla nġennina biex tibda toħroġ aktar ta' spiss. Hekk jew hekk, tkun qed tagħmel ġita li għandi fisha, mhux hekk? Għax mhux issa? Issa. Ikolli ngħid li llum inti minn tixtiqtek. Moħħok mhux hawn. Mhux aħjar tmur id-dar. Ħalli l-appuntamenti kollha li għandek nipposponihom lok għal ġimgħa oħra tibżax. X'taħseb hemm? Intanġdu. Ara Bek, poġġi bil-qiegħda u ħallini ngħid dak li għandi ngħid. Veru oġob niżarbun? Oġbok Bek. Ħafna ħafna. Inti trid imorru nixtru. Inti għandek bżonn tibda toħroġ kull filgħodu. M'għandekx għalfejn toqgħod dura u mad-dar. Isma' minni, oħroġ il-barra u tara kif tmur aħjar bekk. Dak Alex, Alex ja. Rajtu jew le? Waqt isew għandu għax tagħmel li hekk Bekki tinsix li nkun moħni biżlek ta' quddiemi. Imma rajtu jew le? Le, Bekki ma rajtux. Forsi minn taħt il-għajn. Żguru kien. Ma jiena ma rajtux. Ma nafx kif mhux qiegħed ix-xogħol tal-ħin. Żguru kien, dak kif qiegħed barra fil-karozza. Kif ftit paċenzja, naf illi bħalissa qed baħti xi ftit mingħajr għajnuna, imma saħħ 15 oħra nkunu ddaħħalna n-nas il-ġodda. Good morning, rajt l-avviż fil-gazzetta nkun bżonn xi ħin assistance, please, jien nista' nkellem. Ok, thank you. Oh, Ebbeleda. Thank you. Jien il-professur James Piccinino. Inkarigat mill-bot tal-isptar biex nażel dawk l-applikanti l-iktar adattati. Mhux suppost battu ġejt biex ngħidlek id-dritt. L-affarijiet ma jsirux hekk. Naf, naf, imma il-ħabiba tiegħi qalt li biex. Insomma, l-ħabiba mhux importanti aħħal ħodnajlek fuq il-ħabiba. Jien ħsibt li jekk niġijaw u nitkellmu wiċċ imwiċċ u tarani, ikolli ċans iktar milli kieku ikun niktiblek u laqas taf min jien hux. Kombinazzjoni għada se nsiefer u għandi ġimgħa sakemm niġi lura. Have fun. X'inhi? Le xej. Tidher xej żgħira. U xi esperjenza għandek fil-qasam tas-saħħa għandek xi ċertifikati? Iva u le. Naħseb li mhux se niftehmu ta'. Lili prof niftehmu qed ngħidlek illi le għax ċertifikati m'għandix. Imma iva għax esperjenza xi naqra għandi. Għax meta kont l-iskola kont bdejt in-nursing course u għamilt biċċa minnu mhux ħażin. Ma mbagħad waqaft għax ridt niżewweġ. Ħasra, ħasra. Tgħidlix li m'għandix ċans? Biex ngħidlek li ċ-ċansis tiegħek huma kbar inkun qed niktiblek. Issa, x'ismek l-ewwel nett? Rebekka Vella Azzopardi Mestre. Azzuppar di mestre? Tiġi xi ħaġa minn maġistrat? Ex maġistrat, dak il-papa. Il-papa nafu sew, konna l-iskola flimkien. Eħe, mnalla. Xini? Lili xej. Kif inhu? Ili ħafna ma nara. Se li għalek. I mela le bil-qalb kollha. Ara mela, imla din il-formula. U bid-detalji kollha. U nissuġġerilek li xorta l-kost għan-nursing terġa' tieħdu għax ċertifikat jgħinek, jekk mhux għalissa iktar qudiem.
L-għan iġi l-ura minn Brussels nara nistax najnek. La tiġi l-ura? Jir sibtek stajl li nista nibdada. Jow l-lejla stess. Jek tridni niġi l-lejla, nibda l-lejla. Lejla, l-affarijiet ma jsiru xek. L-ewwel iridu naraw l-applikanti l-oħra, mbagħad l-għażla sir skont il-kwalifiki. Ġifri kif qed inti allura jista' jagħtilgas laqasni nagħżel u jekk inti tafu tajjeb il-papa taf illi dawk l-affarijiet diġà jagħmilhom fatta, jrid kollox perfett bħalu jrid il kulħadd perfett. Jew miss iżgħat liwx. Please, għamilli pjaċir, profs, daħħanni, ma tafx kemm jiswa lija dan il-ġob. Jitolbok, profs, please, I beg you. Stenna, stenna. Count me in, please. Oh, Leonet, taqli dejja xwaqqaf li ċirkolazzjoni ta'. Sorry, sorry. Ara, ma nafx għaliex, ħadd grazzja miegħek. Ara, ejja għada. U imma nkunx għawx sensifer, imma għamil ġimgħa trejni u meta niġi lura jekk ikolli rapporti sodisfaċenti dwarek, otru ħeb ġewwa. Oh. Thank you very much, nir-ringrazzjati. Le, mux idi, ara amur. U imna din formula bit-detali kollha. U għada ġiba u tja il-receptionist. U għajdi l-ekuma fi għandek t-mur u xandek t-għamil. U good luck. Thank you, mux idik. Thank you. Tessa. Okay, ġifiri okay. Okay, għazluni. Proset. Ta' risposta sta stess? Għalli biex nibdada, għatli jim nid impenjattiva, għandi ħafna x'namel, għal xejn ma iridni bil-fors nibdada. Għax għallek u xaqtlu? U kiku ta' fissa najgħi. Għajt il-karozza parkjata barra u inkwetajt. Ta' x'kien ġejt mix-xogħol f'dalħin? Mhux soltu? X'għalek xi ħaġa? Ma tiflaħx? Jew forsi ma ġiġi segretarja l-għal. Ara, Beki, poġġi bil-qeda u ħallini nkemmel. Lili, stenna, qabel li tinkemmel. Tittorrompinix, għandi xi ħaġa importanti x'ngħidlek. U jekk se tgħu twaqqaf nittellef nil-fil. Inti għandek bżonn tibda toħroġ aktar ta' spiss mal-ħbieb kif għamilt illum. Fejn taf, ma' min kont. Ara, jekk se qgħod tikkripa u ġew bil-fors li jekk se jġrilek, se tinfex ftikel. Ma jistax ikun tibqa' sejrek. Isma' minni, mur oħroġ il-barra u gost. Hekk jew hekk, hawnhekk m'għandix minn ħarġilna, qed tifhem x'qed tipprova ngħidlek Bek. Okay. Min għadda nibda noħroġ kull-jum? Oh, memx għalfej kull-jum mbagħad bek. Bil-roster. X'roster? Li tuni l-isptar. Isma, jaqgħu xrot. Dak li provajt ngħidlek, Alex ja ħasra, irnexxi li nidħol naħdem. L-isptar St. James kellhom bżonn il-health assistants. Mort applikajt u daħluni u se nibda minn għadha stess. Ifaj li proset! Oh, qed nifhem sew jien. U mela ħsib li se noqgħod noħroġ kull-jum hekk b'kapriċċ. Se jkolli skop għalmenu f'ħajti, nagħmel karriera, Alex, u fl-istess ħin il-flus inqalgħu inwarbuhom mal-bot li tant ilek tixtieq. Kif għajli proset, ifraħli, għajli xi ħaġa. Alright, ħaqna niċċelebraw. Isma, u inti fejn taf li nkont mal-ħbieb? Ma ħabiba hux. Ma tesa, ja alright. Ej, viva, rajtek. Taħseb, li Rebecca tajba biex tkun ners. Issa la tibda nkunu nafu. Ma nafxin. Rebecca Nurse mhix waħda tinqala jew iddedikata għal mordax minn du kienet tifla żgħira kienet titwerwer kif tara naqra dem. Grazzi. Tista' tmur. Jekk ma jżomuhiex ikun tort tiegħek. Tiegħi għaliex? Oh, xi missek ħassartilha mill-ewwel mhux komplejt magħha. Ma komplejt magħha xejn. Jiena għadtilha biss nindaħlilha dak kollox. Isma' difu kollox is-samara taf. U għara kollox, laqqas inti ħassartilha xħalejta taffeċ u tagħmel li trid. Dik ma semgħek minni qatt mhux ħatisma' minni issa. Imma jekk tasal li tallini ħażin ikun għaliha. Tallik biex, għax diħla ners. Ma kienx mument li twebblek li trid mu taħdem. Dik biss samlet eżami għall-pulizija. Ġiraw! Mejn ukoll issa qed titlef is-sensi, ara ma tmux itja xi idea bħal dik ta'. Għaliex? Ara kemm kun smalbu uniformi. Ivi ara, il-nurses ukoll jilbsu l-uniformi. Ħalli qed titħol ners la tweblethekk. Ma l-issa xejn għalek biex tkellmilha l-kummissarju forsi jdaħħalha? Le, skużi ta' issa, issa. Jiena minista nasar biex nagħmel affarijiet bħal daw ma tanax, inta qasem issek għattili ħaġa bħal din. U jiena għatlek hekk għax hu dejjem jgħidlek hekk ikollok bżonn xi ħaġa kellimni. Imma mhux xi ħaġa bħal dik. Jekk trid tidħol pulizija tpoġġi għall-eżami bħal ħadd ieħor. Jekk tgħaddi tidħol u jekk ma tgħaddix ma tidħolx. Imma ara li inti ma twebbilha b'xejn. Rebecca mhix tajba biex tkun pulizija. X'inhu? Becky Nurse. Mela kulħadd tilef moħħu barra jien. Issa tibda tagħmel affarijiet bażiċi u ma tibdew inżidulek ix-xogħol ftit ftit. Għandek il-odor. U xugamani. Right. U bda prepara l-kamra ta' fuq. Ta' fuq. Jidu li fuq li ma' kamra? Iva. Ok. Ok.
fejn mhux qed tħares lej dak li qed tagħmel. Mela x'nagħmel minħares lej idea daqskemm għandha grief, qed iħossu ġo qalbi l-grief li għandha. Imma ma tistax tagħmel hekk qed tipprova tgħinha biex jgħaddilha. Iva żuħ nagħmilha. Darra saħjar ta' tagħmilha int. Minuta xed namel il-xugamani! Ejni, għan ninsel! Tinsel, fej sejra? Għandi bżon nimmur il-toilet. Għaddi. Ma kselli t-għar toħra, kondi bħon ħak tlaqtejħanajnek bil-mod. Ejni, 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 Naqdu bidi il-papoċċux, ja? Ja! Jina ma tħarġ nerz biex noqod naqbat il-papoċċi bidi, għax nitqazzis. Ħallini ħammu jien waħdi. Nimsu waħdi. Bil-mod, ta? Għax ikun. Bil-mod għax ikun krija, bil-ħeċċu li jibqa'! U mejja ma kienx papoċċ. Nerz! Ejni naqra prof sħan il-faħħax ma niflaħiex waħdi. Nixtieq ikun nafx qed jiġri. Minħabba l-papoċċ. Mrs. Liganza, oqgħod kwieta. Tieħuġ sforza żejda. Titqazzis mill-papoċċ. Nerz, naħseb għandna tiġi ħan nitkellmu fl-uffiċċju. Ħalli stib il-flor ta' fuq ta' u niġi. Le, issa rridek. Mrs. Triganza, se nibatlek nerz oħra issa stess. U titċaqlaqx minn hemmhekk. Fejn tibda tmur? U dik ma ddumx taħdem hemm issa tara. Ja, Doreen. Nafx qed ngħid u għad it-tieni raġun. Jimporta tiegħek, Doreen. U mela dik tajba l-nerz. Għajdli mela xi xini tajba. Forsi t-tini xie idea. Għalxejn, għalxejn mi tajba dik, dik jett fuq li xkaffa, mbagġej tint betxun u ġbarta. Waqqas għal minnu ħallejt il-missira jajnek, ikolkom dar sabiħa, lef dak il-bicċa flat li għandkom. Ara, Doreen, jekk se toqgħod toffendini b'dan il-mod, ħanieħu deċiżjoni u l-għamal ix aktar. U żgur huwa l-verità toffendi u għalhekk ma trix tisma' int. Jekk Becky ma jirnex xilix bħala nerz, istib xi ħaġa oħra żgur. Żgur, jgħinha missiera. Ara ma tmurx tajdilha dal-paroli, Becky. Jiex tiħu għalija ja ħassra. U fejt din ngħidhom l-għamel diktar saqlaw. Ti għax it-tort? It-tort inti ħlilek għax iżżomm magħha. Dik, Marti. U mela għozza. U issa, Becky, Becky, tagħmel xejk issa. Kont ġa drajt. Well, ma kont drajt xejn, Rebecca. Anzi għax ma drajtx keċċuk. Ma tawniex ċans. L-ebda sptar ma jista' joqgħod jilab bil-pazjenti. Kwalinkwe sptar serju bil-forsi jieħu l-istess deċiżjoni li ħadu dawk. Dawk ċans u int ma ħadtux. Ma kellix tort. Żgur li ma għandekx tort. Int ma kontx maqtuha biex tkun nerz dak kollu. Int bissek issir pulizija. Ġinu, l-eskużi. Aħna ftehna li inti ma se semmi xejn. Iva, mami, proset, toġobni l-idea li nsir pulizija. U x'joġbok ix-xogħol ta' pulizija. Meta jkun hemm film fuq it-television tal-pulizija, papa dejjem noqgħod narah. Jaġbuni jekk narhom nies avventurużi jsolvu l-każijiet. Becky, dan mhux television, din realtà binti. U bqa' ċerta li m'intix tissolvi każijiet. No problem, papa. Flok insolvi l-każijiet, nagħti iċitazzjonijiet. Proset. Isma' darba minni. Dak xogħol ma jgħodx għalik. Becky! Becky! Ġi Alex, ħallejtlu nota d-dar li kont se niġi għaw. Ma nissa kif nwaw. Saqsi ħara x'i għajlek. Iva Alex tifel bil-aqal u parir bħali sejtik, saqsi ħwara. Bek, sibt nota d-dar u ħadd nara ta' ġralek xi ħaġa. Le, issa aħjar. Aħtok kif inhi? Tajba. Bil-ħadd se detalikom. Liar. Becky, mhux hekk l-affarijiet. Becky, issa toqgħod tagħmel f'qalbek. Xi ħaġa oħra sib żgur. Ġa sabet? Se nsir pulizija. Għaj, ċaħġ, Alex. ċet id-dni għajti? ċinu? Bekki pulizija. Daqs kem da met nerz seddun pulizija. Għandek bżonn xi ħaġa?
Ima, please. كيف مرت بك؟ كيف مرت؟ ياك طلبت عليا اختك ما تنش مرت طيب؟ يا راه ما نبداوش هسا. اه راه بلاي سما. اسا ودنا نقرا انت البابا. او شانت البابا اسا مش هيا مور الدار فورس نبداو نسيرو شي حاجه. اليكس هو باتشنسيا اللون كان اللي زعمي بحال داك ما عنديش عبد تمر الدار نسير اسا يو نكرو شي حاجه عند الماما يو ياك ما تشتاق تا ماش تديا لا مور الدار عندي باكيت فيش فينجرز ونعملو ليو برو اسا ودني عند البابا وقتي بلانسيرز اريد نتشك يوم نقرا انا راه كيف مور. اسا شي تتشك اسا مش لي ام ام راه تستا تبدا شي حاجه باك. اليكس ياك ستبقى تنسيستي لما تاخذنيش عند البابا ادا مور نسلف الفلوس من عنده ونشتري كاروتسه. وكاروتسه مش جا عندنا. عليك لا عندنا تتوهتني. وما لمش ما عنديش تشويسي هورو شنو اهو هراو اسا ريبيكا فيلا اتسو باردي مستر Allora kif mort? Ma nafx papa, għalhekk ġejt hawnhekk, lestejt titkmini mill-eżami u lħaqt ikkupjajt ħafna mill-lances, ara naqra tgħidix inti kif mort. Iva, ġiġi bħal nara. Eh, se tixorbu. Le le thank you tagħmel xejn duqa sejrina. Oh, x'għandna nagħmel xejn. Grazzi, grazzi. X'taħseb? Rebecca, ma studjajtx xi daqsxejn? Hawnhekk fis-sams mhux żgur għandek tnejn tajba. U dej. Kollu tortoħtok. Xinti daj, Becky! Tortoħtu ma! Dik minn jokkem tixtiq li deni u imminti deni li tixtiq li kollu wasalli! Isma jena minn s-sena għota għadda li s-sin, jena tlaqt li mux il-joġ bokeja. Alex! U leċa għazzerek! Għalli ħajmur ma lajri timur! U issa kif se tmur id-dar? Se jwassan il-papa, eh, papa? Alex! Min? Alex, il-bis naqra xridu nħorġu hi? Ija minuta! Mandiġ minuta x-nistenna, xadu kem ċempilli il-papa? Ija, xettanna, menti xtaranna għaxa l-leħi. Għandek raġuni, ma mbagħad komplija l-ġulura, l-papa għalli li ħarġu r-rizultati tal-eżamijiet, rrid inkun naf għaddej ċew le. Ġibudni sa l-akkademi. Ma jgħid ir-rizultati mhux sa jaħerbu. Alex, issa ħir dek toħodni biex ħammollu qalbi. Paċenzja rrid nieħu. Ma jimpurtax, basta toħodni. Għalfejn i-parki għajtaw? Mux tajjeb għaw. Tajjeb seba mili l-bot. Mela l-lu s-sadet s-sirte parka u d-demed jabaw. Għarra s-saj ġejt bil-mixi mid-dar jen. U għajet għax ta' mela ġen. Morru, ej, għammurru, sakkar il-karrozza għammurru. Ija, stenna, ftejt. Le, ma ġara xej. Ija l-lu għat itlaq u d-demod għalin il-ġru għarajk. Stai ġejt wahdek għallura. U kuku kelli karrozza kon namel kon nġu wahdi u kon n-parki u d-demed jabaw, imxie għammurru. Mux arroganti. Hello, mux jint kont tal-SM ta' pulizija għamana? Iva, għaddejt? Ma' għax, ġadni ma' warġ nara.
Xin tistenna, mandekx kurzita biex tara d-dejċ? Għat nistenna l-boyfriend tija, xukoll għamen l-ezami. Mut suppost li ma d-dejċ xkollox kont nafu ċekjeċi answers li kolla kienu tajbi. Good luck, Mela. Ħam morru, ħana roħna kif morna. Ciao. Għana għaddejt jenu kol. Alex, ibqaw stennini għaw inti. Bekk, issa tuqax ta' mennervi. Ftakar il-papa ġaqallek illi ma tax mortajek. Jekk ma jenni xiliek, xipollu komporta li l-għadda. Għammur nara jien. Maddejċ, kif jista' jkun? Ma jistax ikun li maddejċ ġara xi ħaġa bil-fors u niċċekkja fuq qadi. Alex! Hija tippenikja xogħol dabil mod. Alex! Mhux xi ġaqallek il-papa! Għaddejt! Għaddejt! Iva, Alex, għaddejt! Għażin bidlem il-laqas jien għaroħdu kemm se tinkiet! Amara sabiħa tingħaraf il-kwalità u l-għażla jinduna biha kulħadd. Fl-istabiliment ta' Fenek Arredamenti mifruxa fuq ħames sulari, issibu għażla kbira ta' amara lokali u ta' barra bi prezzijiet ferm tajbin. Żuru x-showroom ta' Fenek Arredamenti fuq Railway Track Santa Venera ħdejn il-Knisja ta' San Franġisk. Alex! Ġara. U Melek, sa sar il-ħin. Jaw, omna tard. Le, ma omni tard, omna tajjeb, imma jek ma tiġi li morru tard, ta' xor, u minnet, oġ titlija. Ċedu. U għadda mis-seba' u nofs jinqabel id-disa ma mmurx għax xogħol. Imma tinsiex li llum titwassal lili qabel tmur ix-xogħol. Ejja, Alex. Fejn qed niwaslek. Alex, huma tlek, tittuħodni għand il-papa. Irid niġib iċ-ċertifikati tal-low level, ċertifikati tat-twelid u ċertifikati tal-iskola. Hu ħadd uħodni. Ma nawx tambihom illum taċ-ċertifikati. Mela sewwa ngħidlek li nkun qed inkellmek qasta tikas il-bieraħ filgħaxija għatlek li l-akkademja jridu dawn iċ-ċertifikati kollha u rrid noħodhomlhom illum. Qalbi jinsensib jobs ġejt, s-nessirxu fir. Din qed tajt noħodha bħala ċajtek ma tix nibdew ġurnata tagħna bħas-sor tu biex ngħidha. Ħammu nagħmel breakfast u minn hemm. Isma' ma stajx ċempilt il-papa kien iġibhomlok u ċ-ċertifikati. Dak m'għandux jagħmel mhux bħali. Alex jekk qed gor m'inhiex nisimgħek. Lażi ż-żewġi biex igorbis tajjeb. Hekk ma jridx iwassalni messu jixtri karozza. Mhux il-ftit flus li jaqla żejda dejjem moħħu biex iwarrabhom għall-boat. Fil-boat biss moħħu. Qed kellimni bekk! Mhux lilek qed ngħid! Mela lil min, sabejna l-kbir m'hawnx nifnaw. Nafek jien? Jina Gordon, nasub li inti Mrs. Azzuppar de Mestre, u xe? Ekku. Kellimtek il-bieraħ fuq il-telefon. Ah, l-ħabib ta' Robert, qed jistennik fl-istadi, skużani, ma nbax mill-ewwel minuta. Ma jipurtax, prosit, hej, x'dar sabiħ għandkom hawn? Grazzi tal-kumpliment, ma m'għandekx. Gordon! Ah, Robert! Robert! Long time no see! Isma' li ma tilkomx titkafe? Kafe naħjar bħalissa. M'hux. Ħaddi. Taf li ma mbdil xejn minn dukonna l-iskola flimkien. Ja xadin l-int, bqajt l-istess. Isma, minn dejjem kont tidher iżgħar mill-età tiegħek. Robert, smajt li għamilt suċċess kbir f'ħajtek. Oh, suċċess kbir insomma. Ma laħaqx il-President. Ah, maġistrat. Kemm l-wieħed minna laħqu maġistrati? Minni ma nafx, kemm minna li tlaqna mill-iskola ftit jew xejn qajt ma' kollegi tagħna. Naf li James laħaq tabib u Stefan. Tiftakru Stefan? Stefan, għandi dija mill-lista. Kien miet miskin. Ħażin. Ħaħmet u mar dakera. Ħażin.
Isma, ma zgur li smajt illi Gerald il-ħabib tagħna huwa l-kummissarju tal-pulizija. Gerald, il-kummissarju? Ejja, Robert. U kif jista' jkun? Żgur li smajt. Mela, Gerald meta mhux ħażin fil-karriera tiegħu. Żminijiet tal-iskola kienu jiem żbeħ wisq. U x'int tagħmel? Kif ġejt lura mill-Amerika? U propjament jiena residenti għaw Malta, ma ġeju sejjer, imma taf x'int business. Tajta għal-business mela. Għal, ħalli mmur inġib l-album, naraw ftit ir-ritratti u nġeddu daqsxejn il-memorja, xi tajt? Idea tajba. Issa wasek il-papa lura d-dar, lura d-dar, waraw irid immur l-Akkademja tal-Pulizija. Illum. Ta' żgur lillum. Becky. Fimtek sawjen? Illum tet mur l-Akademja. Iva, Alex, illum. Issa stennini mur iġib ċertifikati mal-ajr u wassanni naqra. Ejjajt naqra l-papa jwaslek huwa. Illum tridni ngħid il-papa, ma kif ma tistħix? Mela meta jaqbillek tridni ngħid il-papa. U meta trid, meta verament ikollna bżonnu, l-papa ma tix taf bih għax ma tix obbligazzjonijiet leħ. Isma, dal-għodu m'għandix għab titnaq l-ankwiet jien. Ftakar li t-immur nifaċa ġurnata xogħol jien. Laqqas jien m'għandi għab titnaq l-ankwiet u anki jien sejra xogħol jekk jien sejra xogħol. U mela mur jekk għandek mur. Ma nafx għalfejn, il-biża kollha x'forsi tasal xi ftit minuti tard tax-xogħol. Sa fejn fien is-surbiżani ma joqgħodx jodlok il-minuti bl-arloġġ. Jew forsi timmissjak is-segretarja meta tmur tard. Donnu qed jarġgħu jiġġieldu. Ma kif dejjem hekk ikunu fejn ikunu. Anke fil-għoduk mieni. Stennini. Mami! Alex baqa barra. Ma nistax indum, mami. Alex wassanni għaw, sej wassanni d-depo qabel ma u jimura x-xol. Sejra d-depo billum? Għax illum id-depo għalunda li sejtuna schedule ta' training phase. Proset. U għalek ġejta, għax rinduhum jgħaj ċertifikati. Nistan uħodom? Il-papa, fl-istadi jisomum ċertifikati. Allura, il-papa fejnu? Iħat, mandu n-nis, Għandu n-nis, tas kem għadu l-ħin, għandu n-nis dal-ħin. Mux meeting uffiċjali, ħabib tiegħu kien imsifer ġilu ra Malta, somma mill-li nistani fem, qed jintaqgħu biex iġeddu ftit memori. U allura la xejn uffiċjali nista' mmur saħdejhom. Ma rajtek tiħla okej? Okej, mami, thank you. Hello, papa, sorry, ma konx naf li għandek in-nies, peress li għadhuk min, jaħsib li hija twaħħa. Okej, okej, Rebecca, ma ġara xejn. Golden, din it-tifla tiegħi, Rebecca. Hello, għandi pjaċir. Tanti ħurin, sinjorina. Lele, sinjura, nizzewġa. Rebecca, xfiet turi? Papa, għandi bżonni ċertifikati, propjament għandi bżonni ċertifikati tal-iskola, tat-twelit u tal-O-Levels. Għax batu għalina d-depo, u l-lum għanna l-ewel meeting. Id-depo? Għax, Rebecca daħlet fil-korp tal-pulizija. Proset, hej, proset. Thank you. Sinjura, trid ċiftit kafe? No, thank you, maġla. Għandi raġel qed jistennini barra u għandi raġel tiegħi qed nemmu nervuż, inħin kollu niġġieldu għal ħarsni wali ħtax kieku ilna li. Ha ha Rebecca, ruħi mur, għamma għax inkella tkun tard. I got the message, papa. Okay, thank you very much. Bye, see you. Bye, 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 bye. Grazzjuża tassew. Binti, nħobba laqsi d-daw tajnija. Imma nagħtik parieta ħabib, issir xtaf għax iġġennek. Tajba din. Taf li kultant niddubi dak binti jole? Xini? Le, tifimni xazin. Il-karattru taħħa tantu differenti minn tiegħi anke minn tal mamma taħħa ma tixbaħna assolutament xejn. Isabel, il-homework dejtu? Uwifa, lest ma. Mela jeġbor dal-kotba minna u sejt ħamġu. Ġeja. Xerret, il-kotba ma kullimkien dit-tifla biex tagħmel naqra studju. Għalija, għandit gorma. Mux bil-fors, id dizorganizzata. Uwifa, ħaġ partom. Mela ġborom, għax fil-kċina jitħamġu, menti oħra minn dawk li ma jisimgħux. Ma, veru għanti Becky saret pulizija? Il-qallek. Stefni qaltli. Wara x'għamilt issa, Stefni dik tal-iskola? Eħe. U kif taf? Tajba din ukoll jien hekk qatt, itaf u jien ma nafx. Kif taf?
għax huwa wkoll se jiggradwa u lil Antibeki inserta jafa. Ara dik mhix Antibeki, dik Beki u daqshekk kemm il-darbat lek u tinsix. Tħawduni, anke l-Alex jgħid li dik Antibeki u inti tgħid li dik Beki u daqshekk minn min se naqbad nisma'. Minni tisma' x'inhomok u mhux anke l-Alex u li tal-iskola toqgħod xejdilhom li dik tiġi minna. U għaliex? Għax hekk jien naf, isma' minn jaxa qbillek. Anke l-Alex iħobba ħafna lil Anti eċċoj irrid ingħid Beki, għaliex int lema? Jekk għamlitlek xi ħaġa għajt li għax fil-każ lanqas jien ma nibqa' nħobba. Fiha xi tħobb ukoll u Alex sab semu tsiu għax ħaflila u isma' minni inqas ma jkunu jafu nies li dik tiġi minna iktar aħjar. Sorry ma naqbilx miegħek, jien lil Beki toġobni nara hekk cool u lan ikber nixtieq insir bħala. Hekk kemm issek tagħmel ukoll biex imbagħad aqas lilek ma nkellem. Mundu Alex. Next. Next. Rebecca Bella Sopardi Mestre. Next. Rita Beyer. Next. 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 Joseph Kalleja. Il-komissa nadi il-ġirja ta' Milo Nofs. Irdu namlu għafħin ta' nqasmi 13 minuta. Hudu għabil-mur. Ġibri, mħemx li għajta l-fej uqt ġraf, nantum jim bizzejjed. Go! Running on the spot. Kulħadd, raise your knees up. Running on the spot. Ammorru għal jumping jacks, daw il-movimenti. One, two, three. Right, running on the spot, kulħadd. Knees up. Go. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, and running on the sport again. Menno hammaru għallajtim li jimiss. Kulħat is-sif partner, form up and toast. Go! Form up and toast, kulħat. Hey, hurry up. Form up and toast, kulħat is-sif partner tiju. Inti, Becky, għandek partner. Sir, mandi partijin. Men mandux partner, suppost kulħat tandu partner. Yes, sir. Mela inti, huma Becky. Mara? Ejwa, Mara, Mara! Go on! Carry on! Hold back if I'm a partner! Alex, għandi bżonnok tifferma li dawn il-karti. Kif ikben fermahom. Jaw bin-nervi. Mhux is-soltu. Isma' xi tfuh. Thank you, Calvin Klein, tifres għandi. Rajt, għallum daqshekk, nispera li ma weġġa' ħadd għax m'għandux komplejnt jew xi ħaġa. Jidher li ħadd m'għandux komplejnt, mela nintaqgħu għadha fl-istess ħin.
dawk li tkellimtom fuq il-leħja qed jiqax il-leħja u dawk li għandhom xarun twil jaraw li ma jiġix tista' tixħel. Okej, narakom għadha fil-ordin. What is miss? Ma tanġ bdejtu tajjeb il-physical training? U ma ġara xej jara, issa bdejt. Laqwa li ma weġġajt li l-ex, bu ma weġġajt l-ex darek? No, laqwa xej, isma, ġej l-ex xaħat? Sanġer billi l-Elix, iġi għali jawu. Elix? Il-raġel, mela tkun mizzew ġej kollok il-raġel. Tritt lift mela jow jgħaj xaħat ġa raġel. Min, Elix tijaj, l-Elix tijaj ma jgħaj xej. Mela nwaslik. All right, thank you. Isma, fejt għod? Fejt għod nix id-darek ma jimportax għod nix xol fiħdem il-raġel mur saħtieħ. Min tisbis sebek t'għallani xie għajta uħra u l-inspektor diġa għajat mija jemmek. Elix tijaj, għajat mijak? Min diġa taħseb li għandi xie raġel jgħira li jgħawx xie wassani la offrejt li. Ġit tiġi tarta xogħol ma tmux titlef il-kafe li tagħmilek is-segretarja. Ma noqgħodux naqra l-paroli hawnhekk hekk. Ħamur ikopli l-karti. Aħjar, aħjar. Tin ġdida? Tin ġdida. Veru li ma niġi hawnhekk ma safina fih mhux di s-segretarja tiegħek. Ma l-oħra ħaduha f'uffiċċju ieħor u ġabul il-Mariża f'toqgħa. Eh, Mariża jisima? Ġmiela Mariża tixrob il-kafe mal-boss fuq sieq. Daqsek billi konnet nuħdu kafe ma konnet namlu xej ħażin. Taf x'naf Felix, li kieku kont jienet nuħu l-kafe ma' xi raġel, ma naħsibx li kont se tuħu gost int, għajt il-verità l-inqas miegħek innifsek. Billi tkun qed tuħu kafe ma tkun qed tagħmel xej ħażin. Eh le, ma fiha xej ħażin, that's nice to know. Okay, thank you. Fejn sejra? Id-dar, silly. Kemm daqshekk malaj sejra? Eh tridni nibqa'? Okay, la nibqa'. I hope Mariża will approve. Nibqa' jekk tridni nibqa' tajjeb hekk Elix. Becky, ma ngħidux, hawnhekk m'aħniex qegħdin id-dar. U wieġ ġej tagħmilha? Mela spiċċajt mid-depo jew minn fejn kellek tmur? Kont għat-training. Iva, spiċċajt. Biex ġej taw tal-linja? Wassani Paul. U da Paul minnu? Paul huwa wieħed mir-reklut il-ġodda, Pali, li ma xtaqx jarani nsofri fix-xemx sakemm noqgħod nistenna lilek, u għalhekk offra li wassanniju. Il-karozza? Le fuq dar. Ara x'qed ngħidlek. Ara ma tarġax tagħmilha għax ma tmurx aktar għaxol. X'inhu? Ara ma nkunx naf li ħadd xi lift ma xi raġel. Imma Paul mhux raġel. Mela x'inhu Paul mara? Le rrid ngħid jien Paul mhux xi raġel li jien ma nafux. Ma Paul huma ħafna oħrajn bħalu jiena mort għall-medical test, mort għall-eżami tal-pulizija, imur magħhom għat-training. Jiġifieri Paul m'għamel xejn ħażin billi offra li jwassanni? U m'għamel xejn ħażin. Inti għamilt il-ħażin li aċċettajt. Dawn għadhom mhux lesti. Mhux bil-fors ma nillestihomx il-ħin kollu rid nieqafal xi ħaġa. Ma jistax ikun nibqgħu naħdmu b'dan in-nuqqas ta' staff. Anzi, issa ġejjin il-ġodda. Kellhom bżonn ma jdu mhux ma jitfawhom fuq ix-xogħol. Hello? Yes? Hold on, please. Alex. Thank you. Hello? Sewa? Għandek għadhom. Hello? Iva? Iva? Ok. Ġejjin, ġejjin. Ser oħra, minn ġej miegħi fuq il-post? Jien għandi ħafna paperwork blura. U jien l-istess.
Mela jena mux ikollan biex namel, intom it-tnejn, ejja u miej, u inti, ibqgħu hawnhekk. Issa nkompli ħilna l-ġinura dar-rapport. Jiġri ħarġuhom minn daw il-ġodda li daħlu, forsi nieħduhom fit-tarro. Laqma. Battalija? Minna lija kellek ittin risposta. Poġġi. M'għandi xejn ngħidlek. Imma qedlu? Imma kienx il-mument opportun. Missier kien ilu snin jistenna dal-mument opportun. Imma Sergio, ħalli fidi. Daħletlu tifla pulizija. U dal-aħħar smajt ukoll li saret ser oħra. Mela hawnhekk issanna il-monkey ladder u din nitlawha hekk ara. Intellgħu saqajna waħda l-oħra hawnhekk u nżommu dejjem bidejna. Qabel ma nmissu ma ntellgħu dejjna fuq. Ma nistgħux intellgħu saqajna. Nerġgħu nitlgħu hekk. Pass pass bil-mod ma nnexax la lissa u kulħadd jitla' bil-mod. Kompletiela. Kif naslu għaw fuq, nġibu saqajna qoddim, id-dejna unek, s-siq l-oħra unek, un-nerġaw ninżlu kif plajna bil-mod. L-importanti ninżommu l-grip, un-ninżlu bil-mod. Kulħat fema? Rajt, mela, nibdu unek. Nitilaw intrigs, ersqulom daqxej, u daqxej wahda l-ura. Tibdaw intom it-tlieta, inti mmur fuq il-lemin, inti fin-nofs u inti fuq ix-xellun. Ok, inti fin-nofs. Ok, go! Għalaw il-trappu. Xin wassalt? Next. Ma ġara xej, ma kollu sew. Ma għallek xej, ġifiri raġi. Tiġa għatlek, Alex tijaj mux it-tip li jgħir, iġifiri memx problemi, no problem at all. Insomma, xej ma najdlek, ma taj kollu bżon lift, you're welcome. All right, thank you. Isma jina, dik mus sena milata, etna ral dawk tilajn emmek. Ġara għaw. Ġara t-tej ċaħġa? Le sir, xej, ma ġara. Ġara t-tej ċaħġa, jda għoddim kullħat ħajsimek, għax s-sinti jmissek. Le sir, ma ċejjien, jgħasra. Ejja, next, sinti, one, two. Ejja, ma nixi ġurnata għaw. Jek għatta attenta, rajt bin sħabek kif għamlu għan.
Mikel Tajjeb, kum dita windafa fil-kċina, tisir fil-inqasħin, CycloJet huwa soluzzjoni. Sajjar ikla kompluta mingħajr xaħmijiet u żjud, aqli, għalli jew sajjar ikel il-forn bis-CycloJet. Ekonomiku għax ma jaħlix dawl u wara li tlesti minnu jinħasel mal-platti. Kum dita effiċenza u ikel bnin, CycloJet. Nistax kun pulizija jek ma tkunx bit. Ma nistax! Naqtak? Min fej? Min list tal-pulizija, ammettin jgħam il-tasla sbaljata. Dele, rrid nagħti risposta għall-kulħadd, ħan kompli. Kompli sforza, għadek ma tellajtix biżejjed. Issa, bekki, tnejn oħra fadallek. I can't, Paul, I can't. Ħa naqtak, u għadha ma tiggradwax. Issa, bekki, ħasa, titlex kollox l-aħħar, issa. Bekki, thank you.
ħadu ġurnata importanti. Għasirrit nemmelli wasalt sawjien. Issa l-pirata. Jek taħseb? Fossejt ma jkollna xogħol pal kif ikollna kuljum. Probabbli jistuna f'xi uffiċċju li f'karti ma nibdewx naraw quddiem għajnejna. Ma jiena ma rridx hekk. Mhux xorta, xorta pulizija ħadkom. Ma jiena rrid illi meta nsir pulizija nkun pulizija ta' veru. You know I have some action. Irridu dak l-action f'ħajti. Tajba din, mur rak tiġri wara xi ħallil inti. Jew għaliex le? Ara, inwaslek. Le, llum thank you. Le? Għax, emmelik stijaj għet jistennini, emmek kilu jistenna ħjar immu. Thank you, xorta, nara kada. Ciao. Ciao. Ma ġejċ tarta li jellum? Nalla li ma ġejċ tarta, għaddonu kont sejra ma liħor. Ma liħor ma min? Ma Paul? Dak Paul. Offra li wassani bħassoltu ta' ma tlu leħax, rajtli li għettistennini u naturalment ma kelli bżon lift. Ara Beki, għetnajdek bla borsarieta, ma rridekx tirkab maġġiel. Uwejja, Elik, suq għax għajjena. Ara, toqgħod xi dawar li diskors b'serjetà. Ismani, Elik, illum kelli session ta' training li kien diffiċli ħafna. Irnexxieli nagħmel kollox. Għada ġurnata importanti ħafna f'ħajti, insir pulizija, ituni l-uniformi. Iddawar li x'il-burda ta' inti bil-ħmerijiet ta' moħħok. Ħesseb ngħid il-ħmerijiet jien ukoll. Mela, ħmerijiet x'inhuma? Fejn minn għalik li sejra naħdem, mhux mal-irġiel ħankun. Jiena li aħjar bħajt id-darbek. Issa qed tgħidli hekk int, meta jien għatlek li tħajjart immur naħdem, minn għalija li inti kont ħadd pjaċir u minn għalija li kont qed li ħanġemmgħu iktar flus ħalli jkollna l-bowt, mhux hekk? U jiena fejn kontna b'isejra pulizija b'hekk. U żgura x'inti qatt ma kellek opinjoni tajba tiegħi, inti ma tafx li meta jien ngħid li rrid nasal, nasal, su ejja lek sa mmorru. Għadda ġejja tara graduazzjoni tal-Pulizija l-ġodda Bell. Da skur li ġejja ħati graduazzija? X'is imha tzija? Rebekka propja żda, kulħadd Beki jgħidilha. Joġbuni pulizija nisa. Anka jien u min jaf anti Beki kemm ħad tkun smart. Aħna ġejjin naraw ħati gradwa u l-mamax ta' tlibsa ġdida. Min jaf anke l-Alex kemm ħajkun ferħan. Taf xi smart jiena li fi training ma tantx kienet mur tajjeb. Beki! Lil-wed minn sħaba għandna ma kisritlux il-palatidu. Veru? Dejjem skont kif smart. U għandu kun l-istruktur qalilha li għall-pulizija hija mhix tajba. Mhux veru, mhux veru! Jekk hux veru jew le, jien ma nafx għax ma kontx ġejhom, imma la ma nafx jiena laqqas ta' fint. Beki sportiva ħafna, skor li ma jistax ikun, kieku taf kemm you're right, jiena vera inħobba. Alex, għatlek min iġejja. Dor, jekk ma tiġix tuħu għalija żgur. U tagħmel li trid. Dor, isma' niftit. Jekk tiġi għalija tkun se tiġi mhux għalija, taqla x'inkwiet iktar. Mela għandek l-inkwiet. Ma x'fettilek tħallija tagħmel xogħol bħal dak. U mela dak jien. Mela min? U mhux jaf ġed kollox mela ma qatt li xejn. Għandha ħabta. Niltaqgħu mela għadha tinsiex. Narak mela. Alright. Kieku mhux għax ħasditni kont inħassrilha żgur. U inti bħala żewġa mhux imissek tgħidilha li u jkollek. Ha mela Beki dak it-tip. Dik laqqas minnhom ma missiera ma tismax sef wara minni. Ħeqek kemm magħmula xi tittagħmel. Insomma, li li tqisniex, min iġejja. Hello, Ankel. Ah, Isabel, kif inti? Qed tiftem huwa l-għada? Lilek ġatlek, maħni sejrin. Imma jien irrid immur. Dorin, hija rġa' ħsibha. Għatlek deċiża, min iġejja. Mhux fejn, jien għal sabi għattilhom li sejrin. Isabel, inti tiġi? Ara, għada stennini f'xi disa. Impaqlek il-ħor u oħroġ mill-ewwel, okej? Veru? Yes! Beki, illa kemm minn smart. Noġbok? Minn dejjem kien ixalek kollox lilek. U int minn dejjem kont komplimentus naħseb in-nisa għalhekk jieħdu grazzja miegħek malajr. Isma Bek, jew nessa li nagħti. U tieni nett hekk se noqogħdu minut oħra hawnhekk taf se jiġriju. Mhux illum imma, però jekk trid iżi qalbija tista' ta'. Xi trid qalbija inti? Ħalhom lilu nefilhom ix-xhur fil-kaxxi. Sib ċatlek. Nitkellmu darb'oħri mhux ħammurlu. Thank you.
mux tortijak. Tortijaj xieġifiri, tortijak għax intħad break. Għalax namel nibqa' deħel ta' qoddim biex ma nżomx break. Mela sewwek ċappost il-bis kollha bil-lipstick, issa se nagħmel. Mhux tortijak. Skużi ta' tortijak. Le, le, tortijak, għax imma jmissek qed tagħmel lipstick jiena wisuq. Għamilt il-lipstick għax insejt nagħmlu d-dar, issa se nagħmel b'din il-qmis jiena. Ja wissa ndawwar u mor biddilha dak kollu. X'inhu nerġgħu mmorru d-dar? Mela le marriċ immur tard jien illum. Allura se tibqa' biha hekk. Tini tijak. Tijaj, u xinu da? Mux ċilesti u kolħat muħaj induna, sana għalaw daw laffarijiet u daġu uħlum, se kem naslu. Tini tijak. Ejjo, rraj, tissa morru għant għal Izabel, un bidlu għant uħti mela fil-kar. X'namel li tħolġa u għamela, le daqs kem tħobni, zgur biex iġib li l-bedlak. Ivej, jen li t-sidduq t ċassa Ejjo, rraj, tissa ħalli, ħalli li l-inza. Ejja, inza u jinsen inza tijaj. U d-dumx, għan itħol wara. Ma dik kif għada ma ġiġ? Wissa, tiġi tibżax. Spera li ma baqax rieda. Probabbilment ivvintat xi ħaġa fl-aħħar minuta. Tħassotu. Onorevole Ministru, Sinjuri. Ehi, ehi, ehi. Waslet, wasanna tard? Int ma tafx li wasal tard. Isma, se paħjar nitlu ta'. Ma nafx jien għamlu intom. Isma, jekk se nitlu, nitlu bla storbju, okej? Importanti li ħadd ma jinduna li jien wasal tard. Ida żgur, assolutament ħadd ma kun jaf li wasanna tard. Inġbarna hawn illum biex niċċelebraw ir-reklutaġġ ta' daw il-pulizija l-ġodda. Kif jaf il-Ministru, iddeċidejna li għandna bżonn insaħħu l-korp. Ma jistax ikun illi nħallu din il-kriminalità tirrenja fil-pajjiż. Aħna nirrenjaw u ħadd iktar. Għax aħna responsabbli li ssir il-ġustizzja. U l-ġustizzja ssir meta l-poplu jkollu moħħu mistrieħ illi l-pulizija qiegħda hemm biex tipproteġih. Jien għandi fiduċja qawwija illi intom il-pulizija l-ġodda li se tiġu reklut illum se tkunu strument qawwi biex il-korp jissaħħaħ. Għalhekk ħadna deċiżjoni. Illi ftit biss minnkom se jiġu ppustjati f'offiċini biex jagħmlu l-paperwork. Il-biċċa l-bera minnkom se tkunu police in action. Oh my God! Nispera li mhux Rebecca. Serqa oħra minn ħanut tad-deb li jinsab ta' Sliema ġiet irrappurtata llum. Is-serqa seħħet għall-ħabta tal-11 ta' Dalgħodu. Dettalji dwar din is-serqa għadhom qed jaslulna u nkunu nistgħu waslulhomkom fil-bulettin sħiħ ta' ħbarijiet. F'kumment li ħadna mingħand il-Kummissarju tal-Pulizija għalilna li din il-katina ta' serq m'għaddumx ma tiġi mkissra. U għaj jinsab fiduċjuż li b'organizzazzjoni ġdida li qed issir fil-korp tal-Pulizija, il-kriminalità se tiġi mrażna tajjeb. U ngħaddu issa. Veru, ma jafux qed jagħmlu ta' biex daħlu l-dik magħhom. Kieku kellhom uri naħseb ukoll kienu jaċċettawni. Tibżax, tibżax, taqtaw x'qalbkom? Issa għandkom lir-Rebecca Vella Zoppardi Mestre, kollha se solvjomkom il-każi. Sentukom in-numri u bħal ma qalilkom il-Kummissarju l-bieraħ ġie deċiż li xi wħud minnkom se jiena tagħlom xogħol mill-Action Task Force. Ġejtu ggruppjati in pairs sabiex taħdmu fuq bażi ta' partners. U se nibda nsejjaħ l-ismijiet ta' dawk li se jkunu f'din it-task force. Mario Formosa u Manuel Borge, David Maroon u Rodrik Farrugia, Paul Mikallef u Rebecca Vella Azzopardi Mestre. Le, le! Le! Becky, toħuġ għalik, ħabib kem trid ma partner ma naqgħodx miegħek żgur. Għandna xi problema? Nixtiekom li tuni partner ieħor, tuni raġel ieħor għalmenu. Ejja x'jien mara din l-istorja kollha. Mara perikoluser. Nixtiekom li tibdu li l-partner. Jekk għandek xi complaint, għamlu bil-miktub, ħalli nkompli. Laqqa sef naf li nitlaq minn pulizija, dimma noqgħod għalija żgur. Jiġifieri lesti titlaq minn pulizija basta ma tkunx miegħi. Renato Fella u Charles Grafina. Charlina.
Ah, xbiċa platni fl-istonku? Ija ġiġrarek, jaw ma deflax. Jek ma deflax mux jaxxu għal-bek. Mela, nibda nfalli minn issad, nibda xogħol ġdid, ma tarax. Isma' bek, forsi pregnant u ma tafx. Alex, kif nista' nkun pregnant jekk jien u int dejjem miġġuldin hi? Fiex jien tibda? Fit-tminja u nofs illum. Illum. Mela mhux dejjem l-istess. Tażgur li les kont ix-shift. Shift? M'int se taħdem bix-shift. Mela. Ja allura ma tgħidlix lili. U mela ma tlekx Alex, min bħassoltu ma tkunx qed tagħtikas xi ngħidlek. Aħna se nkunu naħdmu fuq tliet shiftijiet. X'inhu taħdmu? Intu dak? Dak. Paul jismu, mhux dak. Ah, dan Paul, ti toqgħod dejjem jew int f'kull shift. Dejjem xi ġifieri dejjem. Ma tafx xi ġifieri dejjem, dejjem. Il-kelma dejjem għalija tfisser filgħodu war nofsinhar u filgħaxija, mit-tnej sal ħadd. Le Alex hi, mhux dejjem ħankun ma' Paul, meta nkun xogħol biss. Isma' bekk, jekk minn Alex qed inkejni għandek żball kbir taf ngħidlek. Uwejja x'inkejk minkejk ma tarax. Ma tfuq kollox għalfejn toħod daqshekk bi kbir għajt. Mhux il-ġurnata kollha ma' segretarja tkun għax qed tagħmel daqshekk fassa x'in se nkun ma' pulizija ieħor. Ħanajdlek bekk. Jiena ma tantx xogħol nil-idea li tkun ġurnata saħħa ma' raġel ieħor. Wara kollox, inti l-mara tiegħek hekk. U għandek tkun kburi li jien il-mara tiegħek u li għandek il-mara pulizija, mhux kulħadd kapaċi jkun pulizija. Sma' oħta qalt li. Dak it-trabil kollu mela għandu ngħid li hemm xi ħaġa qaltlek xi ħaġa oħra. Ejja tgħidli ċans ngħidlek x'qaltli. Ma jimpurtanix qaltlek li qaltlek żommu għalik. Dejjem ġej boħtok u mhux oħtok ara, fittex kull breakfast ħatwassalni x-xogħol ħammorru. Ma kif kull filgħodu dejjem l-istess, irridu nispiċċaw noħorġu minn ġildin minn hawn. Nġiblek ieħor? Le. Għadek bin-nervi miegħi qawwa. Ma nistax inkun ferħan bis-sitwazzjoni. U għaj ma Paul għaliex qed tagħmel hekk? Mhux inti biss għandek mara bħala partner, hemm pulizija oħrajn li għandhom mara bħala partner. Ma jiena ma ridtx inqatta l-ħin tax-xogħol tiegħi ma' mara. Anzi pruvaj tagħmel ħbib miegħi. Ħbib iva, imma daqshekk fuq ix-xogħol mod ieħor. Ma nara l-ebda differenza jien. Li kieku kont naf li se nqatta ħajti kollha naħdem fil-korp tal-pulizija ma' mara. Naħseb li ma kullx nitħajjar nidħol fil-korp. Waj ma min jisimak mel nsqet qatta ħajtek kollha miegħi. Nispera li le. Anġib id-drink. Rebecca, qabdu karazza u marru uġru f'din l-iskola nqala xi jinkwiet bej żgħażagħ u l-headmistri se titlob l-assistenza tal-pulizija issa. Insuqjien. X'ġifieri suqjien? Għaliex? X'inhu ir-raġel? X'għandu xi jaqsam? Jipportat morru. Jekk isuqjien m'mhux. Inti taf is-suq? Ih mela. U wien? Skun li naf. Allora dan mhux kollu taf ta' żmien naqtu marru. Jekk pol pulizija jien pulizija daqsu, Paul mhux jaħjar minni. Inti għandek karozza. Le marra. U wien? Skun li għandek karozza. Mela jsuqgħu. X'għandu xi jaqsam? Sena nara billi r-raġel għandu karozza u jien m'għandix. U wien jista' jsuqgħu illu, mitilqu marru marriċ naf, marru wiġġi. Mhux se nġeġ ma taf. Isma' jekk għandek xi komplejn tagħmilha bil-miktub, imxi. Eh! Marru. Lilek qalluli meta komplejnant meta tawni lilek bħala partner, tiftakar, imxi. Min batul Suġġett, m'hemmx karozza ta. Inti m'hemmx li għandek tiegħek. Mort tiegħek. Alex, il-surprizani għallu li xogħol kontinu sejt il-qullum. Illum. Il-ekket? Mux narrit nejs il-post. Il-ekket, lu jina ma għalli sarx tibdil. Għadar, il-kalbellu għax naqqasam il-karti għas kolla. Hello, surprizani. Iviva, surprizani, għadak għam għalti Marisa. U l-għalja mux problemi, li għandi l-karti mu mux testi kolla. U du overtime fil-kas? Ok, kolla sa. Thank you. Thank you, surprizani. Thank
كيف وقعت الرنجاي؟ هي اما كنا نقعدوا وسط كان السكر في كلها ها هي مش بروبليما هي انا مش عندها البتيرة خلي الانفورما هلو نستنكلم البيسي 428 بليز الراجل تاعها ين اوكي اوكي جراتسي جراتسي يا ما كلمتكش ده برا فوكس اسمعني بول اللوم مسن كومبلينايت فوق ادي البيتشا شو اللي حاسو انت برو من السنشة دي هذا البهراية اللوم ورايتش بالكاروتسة تياك اتناي لك مش عليك مارتش مرامي هين شندو شي اقسم لي مرة طيب ادي راجل ما يمش بحالك اسمعني بول ين بوليسيا بحالك بقراد دقسك اوكي دي فيها شي دخ وفي تريننج في تريننج تفتكر في تريننج في تريننج من منا كان يجي الاول وستا عشان دوش اقسم من كان يجي الاول من كان يجي الاخر اسا قد كويتارا صار يدو مروا الكاس وافتكر لي احنا ردوناتو ازم بيو طيب وافتكر وكل تنت بيش ما تعمل بروت في قوري قدام الناس فتامنا هاي بالفول دي الكاروتسة سندومو ما نصلوها الكاس انا سبع هيار تنزل هيار تنزل حنا راشو عنده خليها خليها هذيك انت ما تفهمش استنى لو شاندا استنى لو شاندا ما نفهمش في الكاروتسي ما نساش نينك صح سيكون انا نمنو تيت لقلبي بيك سيكون انا نبطاوة ملواتك يقول لك تنبطا تاش لقص في نبطاوة ما نفهمش هو تراش سيكون انا بلونيفورم يقول لك نبطا سيكون لك انا مش بلونيفورم يقول لك طيبة سيكون مش الكاروتسة تيا مش انت ريت السوق ما سيكون لك تاينة اما واتك ستنبطا اتنفزاك بكي سيكون لك تاينة نبطاوة انت قلت في الكاروتسي ايش نبطا ينا بولوتيا بان من بولوتيا għadet iċċemplinna u ġivna u nekk għal-xej la situazzjoni rranġat waħeda. Isma, seta ma kienx għal-xej. Imma kienet tistenna ftit, il-situazzjoni kienet tikkalma bħalma fil-fagġara u ma kienx toqgħod taqlana mid-depo. Insuq jien issa? Isma, Bekki, jiena ma nistax nibqa' sejjerek miegħek kien. Jien dispjaċini ma nistax naħdem tal-mod. U jien ma taħdem tal-mod għax għatlek biex insuq jien, okej, suq jien ma tgħasni biex jien insuq ta'. Jien insuq. l-informazzjoni fil-kompjuter u għada. Għada, nibda mill-lifi. Kifa? Ma somma, jek għandek xaħġa urġenti, nibqa unek un bad nibda mill-lifi mill-pitada. Le, le, raw mul-ġodda, mux għalek daħlu għom. Mortu l-skola? Morna xej, ma ta' il-situazzjoni laħet il-ranġat s-ruħa wahda. Il-ħed misli s-ru ingrazzjetna xorta wahda. Ah, jarek, seta ġara mitħħġa. Isma, suspettat dejjem da' nuħade għad. Mintiġ taraf li li? Le. Meta għallu li l-int wahda mill-pulizija mill-ġodda, rajt li wicċek kont nafu ximkien. Minix narfek imma ta. Mbat għallu li li kun jomok għazzu par di mestri, uftakar, konna l-iskola fl-imkien. St. Louis? Eżat, form 3, 4 u 5. Issa qed ninduna minn int kieku ma kienx ma kontx nafek ta. Ma inti jekk niftakar tajjeb l-iskola kellek xarek twil u kont. Imma meta tikber tinbidel ta' insomma mhux kulħadd tax inti bqajt l-istess. Oh, xi xejn tatni weġa għaw taħt. Ma tiflaħx għaw. Lili xi ħaġa tas-soltu. Tas-soltu ħabu ngħid is-suġġett. No, no, please, veru, honest, ġa għaddili. Għaddili. Jekk jerġa' jiġrilek hekk taf? It's no big deal. Din xi ħaġa mdorrija biha jien li tundaw il-weġat. M'intix pregnant tu? I wish. Ja qaw. Ftit problemi, xi darba nitkellmu ftit u ngħidlek. Hello. Iva.
Zomt ftit il-linja plista. Becky, telefona lik. Thank you, Paul. Hello? Hello, Bert. ċemtet biex tajdak il-lum għal-għod overtime? Overtime? Ta' xkienitkom us-soltu t-għodu overtime emmek? Ibe, ma ħadna kontrat minn barra, u se-sitt li xibtet il-xol għalik. Proset, hej, etnuhu gosta likom. Bek, għal-kolli nuqot bil-fors, għax il-kati kolla mis-safti dejja jirridu jattu. Isma, Alex, il-segretarju si t-għot overtime u koll? Uwaja, Bek, tibdix taħna l-paroli. Uġibni Iva, jo li, Alex, ħankun naf? Da tkun li Iva. U mela l-lura, mi t-sitt dejja tkun overtime ikunem il-segretarja? Is-sejna l-installata minna il-segretarja, raġuna ftit. Minna il-segretarja, donnok ma t-sax tamil ħafna affarijiet, ara minna il-mara. Ok, ċaw, nara kiddar. Ok, jekk nkun riqda tqajjimniex il-lejla mill-li pjaċir. Alex, rida traġa. Ok, ok, arranġi. Bżon ta' zewġ pulizija f'Muġibba sara ċaħabta kera. Immur jien surġent. Aħna mhux daqs biċċajna, aħna mhux xifta filgħodu. Allura xorter timur jien ma tixab timur id-dar. X'ġara? U int qed tistaqsini x'ġara ma kontx qed tismani nitkellem fuq it-telefon. Elix overtime, x'immur nagħmel waħd id-dar. Marriċ immur id-dar noqgħod ninfex flik hekk il-ħin kollu. Sejra għand Becky. Immur jien surġent. Sejra hi, koll immur jien. Qed nħu gost li qegħdin tikkoperaw it-tnejn flimkien. Fejtof. Isma' ħa nafżak, jekk ġej miegħi kun ippreparat li sensu jien, eh? Ejja ħa morru. So int ma. Lissa xej maħna sejrin tajjeb jinu Alex? Nismaħħom jgħidu lill-miż-żewġin kollha jkollhom xi jgħidu. Ma mhux kuljum bħalna? U forsi l-affarijiet marru għall-aħjar. Meta? Kif sejrin l-affarijiet bħalissa żgur li m'hemmx ċans li nqabad? Jekk tinqabad ikollok tispiċċa minn pulizija, ma naħsibx li tispiċċa minn pulizija għadek dieħla. Dak Sergio Iva, il-barun li dejjem suspettat, u ma jinqabad qatt. Qatt ma smajthom jitkellmu fuq. Dirli li għaraftu rajtu ritratt tiegħu f'idej Helen meta kont l-uffiċċju, mela hu kollu kemm hu. Fejn se jerta? Issa kull nafu sa suqal warajh. X'inhu? Le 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 le. Għaliex? Taw x'tagħmel li qishek ir-raġel inta kull kelma li ngħidlek tgħidli le? X'jiġifieri hej? Jien l-irġiel inħobbhom meta jkunu avventurużi mhux joqogħdu lura biex jagħmlu pass, issa morru warajh. Tajba dibek, jiġifieri jiena m'iniex avventuruż? Min qallek li min m'iniex avventuruż? Ndur dawra mal-kosta għandu għam dawra maħna. X'ħabta? Għana ma suppost kanna morru naqnu r-rapport tal-ħabta. U issa morru l-ewwel se nkompli nsuq warajh. Becky, semmiġu fi trabil. U leċi trabil, trabil, ħana raw fej sejjer. Seba zero, danu zero, Mike. Imma xinu jagħmel? Fej sejjer da Sergio, ġejna spiċċajna lura l-qawra. Ma terġax tkun li suq inbek qed nafsak. Mike 70 danu 0 Mike. Mike 70 dan is-0 Mike fast. Mike 70 0 Mike fejn qegħdin? Għax reġgħu ċemplu tal-ħabta li għadu ma wasal ħadd fuqha. Fejn se ngħidilhom li qegħdin? Dlam ċappa u għadna niġru wara Sergio. Għajdilhom il-verità. Għajdli, għajdli fejn qegħdin, fejn qegħdin. Għallejtek iddaħħalni fi trabil, ma terġax kun din bekk, ara, inżel, inżel. X'nagħmel? Etlek inżel. Għalhekk qed tirrabja x'li tissuq int, u iva mhux għal fejn tirrabja ta' suq int qed tissuq int. Ah,
kol. Battaglia, sir? Iva, sorgent. Paġibel eda. Dak il-rapport kważi l-esser. Ċele, jena mux dwar dak il-rapport battali, kalkem nishtiq natiħajr lilek u l-daw kolla li kienu il-valuti fil-kas. Jider li edin n-organizzaw tajjeb. Ek jider? Aktar ma naqdu minnom, aktar jonqos dak li forsi jista jabbuża. Ma jistax ikun il-ħallu l-pubbliku beżan, illi sa kemm immar jagħmel xirja jew sa kemm imur jisma' qudiesa xi ħadd jidħollu d-dar biex isir. Din għall-biża trid tieqaf. U aħna biss kapaċi naqtawha din billi nsolvu kull każ fl-iqsar żmien possibbli. Understood, sir. Well done, sorġent, well done. Ix-xogħol f'dak il-qasam jidher mhix itajjeb. Eżha ħa ngħidlek għalfejn battalik. Jiena rċevejt din l-ittra tiegħek daqqatajn. Kellu wkoll telefonata d-dar. Sabun kombinazzjoni ma tiskanta kemm kien hemm dettalji xetuni san-numru ta' wieħed mill-pisin voluti kien jafu. Iva. Min huma dawn it-tnejn? Anke meta jkunu ġewwa, inkollu jillattikaw daw sa mill-bidu bdew hekk. Iva, ma min huma sorġent? Dawn huma tnejn mir-reklut il-ġodda hi jisimha Rebecca Villazza Parti Mestre u jismu Paul Mikallef. Tidher tafhom tajjeb. Nafhom sewwa sejr, però mhumiex xi pulizija ħsiena tam. Ma tant irċevejna kummenti tajbin hemm mhux. Iva veru, mi tant imim lija b'entużjażmu u li kieku tista' tipprova solvi każijiet kollha waħedha. Preżont użeha? Iktar ngħid li tħalli l-emozzjoni tiġribija milli xi ħaġa oħra. U mdejjaq għax xi ħadd imma mara, ma jħossux kontu. Veru dak illi kitbu mela. Anki minn ċempilli l-istess affarijiet qalli. Imma daw vera ħin kollu jillettekaw jagħmlu x-xenati. Ma nistax niċħad li dejjem jikkustinjaw. Però ma naħsibx li jaslu biex jagħmlu xi xenata fuq barra. Ma l-ittra hekk tajt. Iva veru, però jista' jgħid il-każ li min kiteb l-ittra eżaġera. U l-kol nafu kemm in-nies jafu jeżaġeraw fuq l-istejjer. Imma veru hemm fl-ittra u x'hekk. Iva. Sorġent, kellimhom. Illum stess, sir. Ma rridx ikolli rapport ieħor dwarhom. Ħalli fidi, sir. Dini hija serja ħafna. Meta l-pulizija jkunu bl-uniformi ma jkunux qegħdin jirrappreżentaw lilhom infushom. Imma jkunu qegħdin jirrappreżentaw il-korp kollu. U issa li l-korp reġa' beda jieħu r-ruħ. Reġa' beda jakkwista l-fiduċja tal-pubbliku. Ma rridx illi minħabba żewġ rekluti ġodda nitilfu kollox. Ħalli fidi, sir, issa nkellimhom jien nafx għandi ngħidilhom. Sorġent, ma xtaqx nuża kliem ieħbes, imma ma narax triq oħra. Dawn it-tnejn huma responsabbiltà tiegħek. U int accountable. Il-messaġġ tiegħi qed jasal? Ċar ħafna sejr. Għalli sejr tista' tmur. Sorġent, semmejt li kuljum li fakkarni f'xi ħadd. I kun joma Villazza Parti Mestre, it-tifla tal-ex magistrat. Le, dak li rrid nisma' fakkarni f'xi ħadd li naf. Għazzu Parti Mestre għad. Kollha sew, sorġent. Xi tgħid li kieku morru cruise dis-sena hemm, ħalli nkun bidin naftix. Ma naf din is-sena hemm minni Robert Donni m'għandix ħabti tinsiefer. Imma di xi ħaġa li nagħmluha kull sena. Iva, veru, ma m'hemm ħadd jobbligana li għandna sifru bil-forżux? Le, veru, ma aħna sifirna sena wara sena għal dal-aħħar 20 sena. Imma m'hemmx għaliex ma nagħmlux l-istess dis-sena. Ara, jekk inti tibqa' tinsisti insifru, mek qed titlobni għall-opinjoni tiegħek sena lek ċar rotund. Din is-sena nippreferu nibqa' hawn. U lex nibqa' hawn, nibqa' hawn, immorru cruise. Għamina sifirna da s-safar kollu qatt ma minna cruise. Bżonn il-baħar jagħmel id-deni jien. Sinjur, għandek telefon. Min hemm? Il-kummissarju tal-pulizija. X'inqala? Forsi ma nqala xejn. Nispera. Robert? Kif inti, Robert? Good morning, Sur Kummissarju. Isma, is-Sur Kummissarju li orġej bis-Sur Kummissarju ħallina, Robert. Niċċajtaw ġeri, niċċajtaw. X'inqala? Biex ċampik li d-darbi fossi nqala xi ħaġa. Ej, Robert, bil-mod, bil-mod. Dana kemm sir toħodhom bikbar l-affarijiet int. Ma niftakrek x'hekk. Iż-żmien għamilni hekk naħseb. Iż-żmien, ma naħsibx għadek Alla jbierek. Iżma ħares biex qiegħda tinkwetak xi ftit it-tiflawx. Mhux ma nagħtux każ illi t-tifla u qed tagħmlek ftit anzjuż iż-żejjed. Tifla tiegħek. Kif tafa tifla?
Issa għajt li ta' zgwissa bil-fur stafa, issa għajt neġiet seħ, ta' liġ, għamni xwaħda minn taħħa. Għala ġerd minni imma li li id-daħħannix. Jien mill-ewwel ħassarti la minn li kont naf li tirtissi pulizija. Imma dik it-tifla ma tisma' minn ħadd għażni. Robert, it-tifla tiegħek tieqa'. Għara jekk għamlet xi ħaġa ma rridx inkun naf. Hemm minni. Oh le, Robert, wara kollox m'għamlet xi ħażin. Isma' ninaqra għax jien għandi bżonn ninkellmek. Issa qiegħ niftehmu sew jien qiegħed inkellmek bħala l-ħabib tiegħek Gerald. U xejn iktar qed niftehmu? Oħti marru Cruz u qalet l-ħadu gost ħafna. Naxina, il-baħar nibża minnu, ma insomma jekk Robert irid li bil-forsi nsif, allura li preferi l-mur l-Amerika, New York, darba mur, kieku taf kemm mu ġobli. Ettara, oh, ettara? Ġara. Oqgħod ħeġġiġa intu ko, taf? Għal minn qetta ġara? Ġifieri, għal minn trid ngħid għal Rebecca. U inti għandek parti mleħtija wkoll hemm. X'għamlet issa x'ġara? X'mistija, nistħi minn ġeret, saħaċ impilli biex inkellimha, x'mistija. Għalik mill-mistija seqed tesaġera fi kliemek ma nistax ikun nibqgħu sejrin hekk tista' tmur. Hen. Qatt ma smajtek titkellem hekk hen ta' taf x'tak illum. Mela din l-attitudni tiegħek tittispiċċa. Jiena misniq ilhom fuq tiegħek aħna ma nistax ikun hawn ġew nibqgħu nagħmlu dejjem kif trid int. Eh, Rebecca qatt ma tagħmel kif tgħid jien, kieku ma tkunx flinkwiet li qiegħda fih illum, kieku semgħat minni mod ieħor. Dik bintek, tajjeb u ħażin ma tistax tiġħati din bintek, inti mistek dejjem. Tiddefendiha kif nagħmel. Mela, tażgur. U x'għamlet għax wara kollox għadek ma tlix għamlet? Għandha l-vizzju dejjem tillitika mal-partner tagħha. Gerald qal li rċieva notizzji minn barra li ma jagħmlu xejn unur lill-korp. U ċempilli minħabba l-ħibberija li hemm bejnietna. Forsi għandha raġuni dejjem tillitika, forsi dan il-barn qed jagħmilha xi ħaġa li bija lilha qed idejjaq. Isimak titkellem. Jiġri x'jiġri tgħid x'tgħid dejjem tiddefendiha. Immek forsi qed idejjaq, għaliex għandha toqodlu għal kollox? Ida żgur, tiqaflu. Tridu le, grazzi. Le, ma jien iridek ma tixtaħux. Oh, Becky. Hello, alright. Alright. Fiċi tħala? Xie s-sijan għala? Taġbalik, mela seba minuti uħra, nistenni gbara t-wassani San Juan. Mela le? Taf il-fejsi San Juan? Sejra l-rizultat tal-pregnancy test. Palissa jenu Alex edin għara mux ħazin. U t-tiċi dejt li mur San Juan. Għax smajt bitnejn. Marru emmek u kellum il-rizultat pozitif. Forsi anki jen, ma tafx kif. Ija, vera. Mela għan nistenni gbara. Alright. Isma jessa huda kif tiġi ta' Becky? Kif tiġi rrit nuħoda, jessa kjewek drajt nuħoda ħazin ux. U le, forsi l-lum. Forsi l-lum, jisir xie miraklu tajt int. Issa naraw, mela għan nistenni. Alright, okay. Għalli, għalli li memx xejju, xew ġejna koppi. Issa memx tagħmel, ħalli ftit tażmin jgħaddi u erġa' prova. Imma l-mistoqsija tiġi waħedha. Nistaqsi lili nnifsi, għax jien hawn tant nisa fid-dinja, għax kellu jiġri dan lili imma. Ujja Becky, għax tagħmel hekk hawn barra. Kull darba li nidħol għand l-ispiżjar u nara ħjam illi hekk brasu sinjal tal-lejl inħoss qalbi hekk qiset it-toħroġli minn hawnhekk. Għandek raġun. Ara, tiġi mor nidu kafe. Le, mandiġ abtit, tuħux għalik tesa, u marriċi mur tarta xol. Jekk inti għandek abtit, allura wassanni d-depo, għalli ma mmurx tart. Inti taf, nindok fej trit. Mela wassanni. Ok. Fol, la tidħol Rebecca, ejja wsal uffiċċju. Mela ġara, sunġe. Rrid nkellimkom. Allora ma tistax kellem lili u x'inti tidħol li jitkellem lina. Le, flimkien irridkom għax kellkom rapport minn għandi l-kum missaru. X'rapport? Issa mbagħad ejja fl-uffiċċju ngħidilkom. Rrid nassu l-ġed. Ma jistax ikun li tibqgħu sejrin fil-imġiba. Tridu tissapportu lil xulxin u tieħdu paċenzja b'xulxin.
Jekk tiddeċidu li tiġġieldu morru sibu kamra, inqaflu fija u tqatlu kemm tridu. Imma bl-uniformi ma tistgħux tiġġieldu fil-pubbliku. Fimtu? U int? Iva surġiet. Issa morru. Anzi stennew, tista' tmorru ronda xillum għandi tnej bissik. Rajt u wara ma nerġax nisma' baħbarkom. Imma tajt illum. Jina ma nistax nifhem kif inti suppost qiegħda xogħol u qiegħda. Jew ma ridniex niġi mami. O ma tara xina ridek tiġi hawn kuljum jew meta jogħġbok. Allura llum ħassejt li kelli bżonn niġi u ġejt. Ma jiena wisq nibża li mħabba li suppost qiegħda xogħol tidħol f'xi inkwiet, taqla xi ċarġ. Oj mamma mia ħasra tqox tinkwiet għaż-żejjed tqox tħabbel moħħok fuq hekk. Inti taf. Jina qiegħda break. Noqgħod fuq kliemek. Ma jiena ma ridekx tagħmel ssara lilek innifsek ġala darba qiegħda kuntenta fil-kor. Flok mortniħu tem il-mess tal-korp, jew mill-bar ta' faċċata ġejt nuħu tem inhaw. Nista' jew ma nistax? Ma nafx għalfejn qed tistaqsi lili. Mami, please, iqaf issa, iqaf. Iqaw ġralek xi ħaġa. Sumġi speċjali. Mela ġralek mhux le. Affarijiet tas-sortu ma taf kif tħossok meta. Meta? Meta taħseb li inti pregnant u ma tkunx, eh? Naf kif tħossok. Iqaw, mod tar-riżultat. Ħadit nitessa bil-karozza llum. U iva, taqtax qalbek għafda fil-bambin. Mort b'Biżerija San Ġwan, għadħan ipprova x'imkien ġdid. Smajt bitnej li kienu ħbib tiegħi u kellhom l-istess problema bħali. U smajt li kellhom riżultat pożittiv, għadħan ipprova mmur fejn marru huma. Imma jien għandi kun benżur. Qasla ħaqrani l-Isbiżjar, għalli sorry m'hemm xejn. Ħallik minn il-benżur għandek li narħobbuk tant u Alex. Alex naħseb jisħed issija il-mument iżewwiġni. Sma x'qed nisma' llum. Mhux bil-fors miskin. Raġel miż-żewġ bħal ħadd ieħor, ħaseb li hu wkoll jixtieq li jkollu iben jew bint, imma għax iż-żewġ lili ma jista' jkollu l-ħadd li jgħidlu papa, ma taħsibx li jħossu għandi fatku l-iż-żewġ lili mami imma. Don't put words in my mouth. Għafda fil-bambin, kun realistika, veru tista' ma jkollokx tfal u tista' xar iddieħel tkun pregnant, ma tistax taf x'se jiġri. Snilek ma jistax nagħmlek nannak ma jkollix tfal. Ma jsirx nanna sawwat. Hello. Iva. All right. Hirġa. Ciao. Ġara. Għandhom żollejnu natana, se jkolli mmur ma mexan għalla tinna biċċa xogħol. Biex ġej taħlu ma ħadd xejn. Ħadd laqwa ħaġa. Ħadd il-konsolazzjoni tiegħek. Jiena xtaqt ngħidlek li eżattu sabiħ kif tixtieq inti ma marġin qawwilek qalbek jiena l-xejn. Tox ninkwieta mami. Jiena l-importanti li ġejtaw, straħajt u żvugajt, dik kienet l-iktar ħaġa importanti għalija. U believe me, hekk issa I feel much better. Isma, oqgħod attenta. Tħallix l-emozzjoni tagħmel bik, ma tmux tkorri fuq ix-xogħol. Ħalli f'idejja mami. Isma, taf x'li tnajlek. Mami, I'm sorry, imma ġejjin għalija, jkun qed jistennewni. Imma isma' minni, sa tmux toqgħod tiftaħ qalbek ma' kulħadd taf. Jiġifieri. Jiġifieri mhux tmur tajt il-korp tal-pulizija kollha li ma jistax ikollok tfal? Ħaġa tal-iskantament laqgħet issemmija. Kull pulizija mara li nieqaf inkellem u sirta fihim miż-żewġ għalewa ħaġa li staqsini jekk għandix tfal. U x'tajdilha? Tajba wkoll di x'tid ngħidilha, mami tajt ma ngħidilx li għandi tużżana. Imma, b'sar tajil, b'sar tajil. Heqeh. Hija ma mhix qed ngħidlek li tikdeb ma tgħidx il-verità, ma tista' tdawwal daqsxejn id-diskors mhux għalfejn tmur tajt il kulħadd ħalli ngħidlek waħda binti, mhux kulħadd jgħid l-affarijiet tiegħu ftaħ qalbu taf. Fimtek mami, thank you. Ħajkolli mmur issa. Tinsi x'xatlek, eh? Isma mami, jekk niġu f'xi diskors u jkun hawn Alex, jekk tista' toqgħod issemmi xejn li jinġejta u kelli dwejja u forsi kbejt xi naqra, ma tafx kemm sar nervuż u jiddejjaq li jisma' dawn l-affarijiet. Please, mami. U dawn b'xi affarijiet ta' bejnietna. Thank you. Oqgħod bilaqgħar. Ħalli lili, ħanara x'għandha bżonn jiena. Betty, toqtolix qabel il-waqt. Ġela lek sinjura, battalina għandek bżonn jiena tagħna. Kifej ħasramna l ġejtu, donnu l-bambin sema talbi għax tajġ kemm li nitlob. Ġela lek sinjura, millek xaġa xi ħadd tajdilna. U hija ħasra ħjar jagħmel li xi ħaġa xi ħadd milli ħarab il-qattus. X'ħarab lek? Għaliex jien mara waħdi ħasra ma għandi l-ħadd.
U l-unika żewġ affarijiet li għandi huma r-radju u l-qattu. Stajċ kemm inħobbu ja ħassan. Ma sinjur isma' naqra, inti kif taf li ħarablek il-qattus? Tim Mara, għaliex għadda qabiżli minn hemm mar fuq il-bejt ta' faċċata. U hemmhekk żgur hemmhekk qiegħed. Alright, alright, sinjura, tippanikja xejn, qod naqra kwieta, ħalli lik issa inħabba tanta ma' ġenbek nitla' fuq il-bejt u jekk il-qattus qiegħed. Le ja ħasra ma tistax, imma joqgħod ħadd mhux tiek iħasra hija l-problema. Issa sew hekk sa hekk ma joqgħod ħadd allura kif se nagħmlu. Istenna naqra. Ara ara l-ġibuli ta' għax jekk imut li hu, jien żgur neġa' mmut wara jħasra ħa mmut żgur. Ho paċenzja sinjura se tmut mhux illu ma xi waħħal fija sorġent. Oqgħod ta' warġgħi ġejja. Ħarbi l-qattus u maranta ma' ġemma. Tajba di allura l-hekk ċempet il-pulizija dred lied ma jnaħseb li sara qgħu attakka xi ħadd. Imma issa m'hemmx tagħmel laqgħa din hawn irridu ngħinuha. Il-problema hi li anta ma' ġemma ma joqgħod ħadd. Kif se nagħmlu? L-aħjar ħaġa li nagħmlu nittilgħu fuq il-bejt tagħha u naraw x'in is-sitwazzjoni. Tlaqna. Fejn marri dal-qattus? Ħi qalet illi mar fil-bejt stannaħa l-oħra. Jekk kienu hekk taf se nagħmel se nipprova nieħu rankatura u naqbes. Oħtuħ r-rankatura ma tara. Stenna naqra. Ġara. Aħna nassilluna u taħta jnejna. U inti qasin dunajt ukoll. Ħa naqsam jiena. Le, skużi naqra, jiena rajtu s-sellun mela naqsam jiena. Bil-mod fol tara twiġġa hi. Żomm is-sellun fol. Mux inti maħallejx lili, issa ftitbaq għalhekk ibqa' sejra. Ma nistax, qed inħossni l-iktar dar. Ara, iva ejja lura ħalli murien. Aqa, jien hawn ma niċċaqlaqx Paul. Iva se jħassa se toqgħod hemmhekk fin-nofs, isma' bekk qed tivvinta stejjer da. Min hawn ma niċċaqlaqx Paul, ma niċċaqlaqx. Addijja qattus. Police! Police! Ċilura taħel qattus! Grazzi, Bulle, grazzi tal-li sibtum li jaħasru. Becky, il-qattus reġa' ġie l-ura. Rose, tiħu gost il-surġet li sabet il-qattus. Ara, issa, ejja l-ura intu kol, ħalli nispiċċaw din l-istoria b'wiċċ il-ġid, fint? No, Paul, minnaw ma niċċaqlaqx, ara se tagħmel mhux iplajju tax minnaw ma niċċaqlaqx. Se jkolli nċempel għall-ajut, mela? Inċempel id-depo biex jibatu pulizija għall-għajnuna, u x'tassew? Iva, aqtax proset sejtina s-surġent l-ammorru l-ura. Mami, ma rajti xaw, ma ġiex l-ordes il-lum jaqaw. Daħx il-lum l-ordej taħħa, mux ġeja l-ordes. Sekkun trini nejnek mela wara fil-platti. Sbali, grazzi. Iġan jistatek, bil-kem mistajt il-platti l-lum mela mandek ġuħ? Le, minni ma nix ħattit il-lum, grazzi. Jek baqa ktar nidu jena, tama. Jek ma importax anki minn dawħan ħufti tiħor xaw. Xaw fejn istaqsik li l-ak, għajt ta' jkoll daqxaj zzejet, jintaf Rebekka. Xinti tajt, mami, hi? Jiena naqqast milli kemm, minn duqed naħdem, qasset ikolli ċans niekol ħanajdlek. Isma' kien insejra fuq ix-xogħol. Tajjeb. M'intix tara kollha qabdu minħalli li. Papa! Ajwa xogħol ġuki. Ħallija dox tgħidilha hekk għax hekk tgħidilha naqsaġġi tu għalija. Ħażin taf tkun taċi żejjed għax bagħti. Anke ma' sħabek fuq ix-xogħol bagħti, isma' minni. Isma' mammi qed issemmi l-sħabi ta' fuq ix-xogħol. Itqgħid ma' pulizija mara li kelli nsir naf kienet l-iskola miegħi. Veru! Ma naftix tajjen, jgħarfet li jgħid għaskem imbidlet. Isma tajjeb, taf diġa jkollok ħabiba, fuq ix-xogħol għalkemm għadek tibda. Minn daqshekk, Rebekka qatt ma kellha problemi. Problemi ta' xejn, mill-ewwel taqbad ma' dak liku. Mhux magħha biss sa mill-ħbieb ma' mill-ħbieb ma' ħafna oħrajn. Jien bil-fors naqbad ma' dak liku, għax jien soċċievoli u naf immur man-nies hedik sħin, mhux bħalek pereżempju. Rebekka! Mhux il-verità qed ngħidlu? Isma tibdewx bħas-soltu dakux, għax inkella għamlu li pjaċir u tiġi x'aktar. Tara, di li tiġu sewwa Mekka. U titilqu biġildin kull darba, qed iddejjani. Fimt Rebekka? Biżejjed Robert, għax taħseb qed tgħidilha bis-serjetà. Ta' skulli bis-serjetà qed ngħidilha. Tagħtix każu taf Rebekka. Ej, sewwa hekk, allura issa qed tgħid lill-binti biex ma tagħtix każi. Hekk sewwa allura. Inti mistek taqbel ma' kull kelma li ngħid jien. Iddaħqu nitkom, toqgħodu tgħidulilna biex ma niġġildux u bad tispiċċaw tiġġildu intkom. Torti akruj.
U vera, anka, intorni. Xinu xie dittajti t-torti għaj palek? Għax ma tajċi li mintu etnaħdem jien kollu t-finta fuq x-nargumentaw? Donno għatta me l-apposta! Ma nafx għalfe għattajti, għax jien li jien għawentem nafna l-argumentaw? Pat lejk li xaħġa speċjali! Alex, s-sibiti li għadda s-sekret? Ija, ma tajċina għadda. Għandu raġun, ta? Ux għandu raġun, għandu raġun int? Xie ġifiri, jgħu titħajjar mu taħdem intu kol? Smaħalin għalġi, kjoku kelli li taħta Rebekka, ma naħsib biex darti, ma t-sumu bitte! Oh, come on, hen! Don't be ridiculous! Għala, li għabdi għan għalija jena, Rebekka ma kelli xaffej mu raġun. Mi għaj ma għosna xej, Rebekka? Perswazi mi taħna nafu, Alex, taf? Jħasra, ifmuwa, illi jien ma morx naħdem għal-flus. Jina mort naħdem biex ma noqgħodx waħdi l-ġurnata kollha id-dar, nispiċċa newden dejjem fuq l-istess ħaġa fuq il-problema li għandi. Proset, allura daħħalt il-ħadd ieħor fi problema ikbar. Ħadd ieħor il-min? Ah, seb, u ma dajt tkun taf? Ħadd ieħor lil Alex, lilek, illi. Anke l-kummissarju għandu problema bih. Kummissarju? Kummissarju? Kummissarju tal-pulizija? Inti taf xi ħaġa li ma nafx ma' min. Isma, jew għamel xi waħda mhux xogħol. Kont se ngħidlek x'għamilt. Happy birthday, papa. Ir-rigal tiegħi għalik għadu ma wasalx. Imma jasal. Ma tiesan nkumpattej lik da dawk is-snin kollha li jagħmlulek ħajtek miżerja. Bis-saħħa tiegħek, papa. Happy birthday. Which hair colorant gives you up to 30% more vibrant color? Fever Color from Wella. The first intensive colorant with added color vitalizer. So for up to 30% more vibrant color, choose Fever Color. Color full of life. Għadam il-tiġu għalin, tu bekk. Iva, fil-ħodu xor, hi. Ne, mux għal-fil-ħodu kontan najnek. Għal-fil-ħaxija, fil-ħodu għanka jiexħu. Ne, fil-ħaxija għof suppost. Zomma fi, ok? Bekk ma jinqala xaħġu minn taħt il-riħ sewa? Bekk jinqala xin għala taċċettax. Għajdu l-omri għadam dik intemma raġel. All right. Tana, billi s-sirġu kursija. Ma jfissirġ li għandek tabbatu għandak zawġa kuxer. Ismaħna xandu ta' sekk importanti għadam ela. Għamurru għan toħtija. Xinu? Ija nafde ma toħx gwast. Ok. Ija dorina għadan dal-birde, ju. Allura, lek dal-fas kollu, tajt musien għala xaħġa importanti għal pajis u ma nitħol xol jina xaħtok għan dal-birde. U inti musset mura li għan, set mura xina nishtiqek. Liar, diġat lek dar-boħra, ta' wiċ fatti jek ma mur xol, ma mur xa l-oħtok, mux għalik. Bek, jgħam li toħti għalija, ma nistax ninsiħa xizzowisht. Isman, jekk inti tħossok obbligat li joħtok, għada Muranda, int, imma li ħallinja xi m'għandix naqsam? Ija għandek x'aqsam mhux m'għandekx. X'inhu għandix naqsam? Għandek x'aqsam, bħala Marti għandek x'aqsam. Jien għada nixtieq li mur għandu ħti, u nagħtuha rigal. Eh, ukoll intu ma rigal! Ja u nieħdu drink tal-okkażjoni biex ikun ġara. U witaf? U ma nafx ħadd jinsa meta għandu l-birthday. Mhux jekk tafx li għandha l-birthday, da żgur li taf li għandha l-birthday. Taf li jinsa jiranda għada. Le, ma tafx. Mela se taċċaqula l-birthday? Eħe, dat-toner, dal-cleanser, minn jonqos il-moisturizer. Tal-għalmej ukoll? Eħe, time off, eħe, smajtom isemmu fuq ir-radio. Isma, kif inti fuq ix-xogħol? Fuq ix-xogħol famuż, ma nistax immur aħjar. U hemm minni tesa' il-ferħ u l-kuntentizza li nħoss kollha nafhom lilek. Lili? Mela lil min? Mhux int kont li ħajjartni mmur naħdem? I admit ta' għall-ewwel kont ħassatni bl-idea, imma llum il-ġurnata imnalla mort naħdem hekk nirraġuna. Nuk, ma bqajtx taħdem ta' nurse. Ħanna jgħidlek il-verità, kont kuntenta meta kont f'dawk il-ftit ġranet l-Isptar St. James. L-isptar sabiħ, staff tħuli u li tkun nurse fih ċertu dedikazzjoni wkoll. Però li tkun pulizija you get the same feeling hemm minni tesa u li jien pulizija nħossni hekk gburija, proud għax qed nagħmel xi ħaġa ta' ġid tal-pajjiż. Rose, isma' kif inti sejra ma' Alex? Ma' Alex? Situazzjoni ma bidlitx l-istess baqgħet, niġġieldu nagħmlu paċi. Nerġgħu niġġieldu wara żewġ sekondi u nerġgħu nagħmlu paċi. Hekk sejrin, però ħanajlek ta' issa drajt m'għadniex noħodha bi kbira meta niġġieldu. Anzi, to tell you the truth, meta ma niġġieldux naħseb li hemm xi ħaġa ħżina bejnietna tnejn, kif m'aħniex nargumentaw f'ħassoltu. Tajba din, donna kif jogħġbok il-ġlied. Le mhux għax jogħġobni l-ġlied għax hekk jgħidu illi meta tiġġieled u ma tiġi biex tagħmel paċi tħobbu iktar lill-partner tiegħek. U I think it's true. The making a bit hekk hija xi ħaġa interessanti. Veru ta' hemm minni li qed ngħidlek. U
والبيبي؟ What about the baby? البيبي يو متى يجي يكون جي البيبي؟ نايلك الفريتا ما دنيش فيساتا كيف كنت بحال قبل. برافا التارة اللي ديتها الشورت كانت طيبة. أجل بدأ يسمو لي البيبيز شورتا هيك تاجي فيري هيا بكي تقعش تعملي شورتا هيك تجالي قلبي يو متى نرسعني شهدوتي كل من هو يجي تدفعنا دار البرنس الصدق ولا تعمل شيء ايه ما تعمل شيء يدفعنا لجعب الكيس سوري بكي ما رش نعمل لك هيك توجهش نعمل ايه نتا صديق اللي مرتو تطايبة نخيتي اللي انا شدتك طلع لبي خمولة بس بيجيني ما تعش تعمل لك كانت يسوسبكتون فيك سيرجيو نجا صاروا زو سرقيت ناف ناف فالك نسمع قم لحباري ما لقيت يسوسبكتون فيك كنتو نعمل ما ينكوتاكش ما بروفي عندهم ايه ما نافش عندهم ما مانشتيش للي جينا راك الهابس البرمسي واصلوا من البرمسي ما كلش دوبي سبتك لي ست اوغوست نهو غوست اف متى متى تيجي تايد لي روبرتو جيمس يفرماو داك اللي ريدهم يفرماوين تبزاش يفرماو او يا بليلك وما ريتش ندوم اش كان دوم انسب لي شي حاج فلوكك اللي قاعدين يحيا لا لا سيرجيو داك اللي وقتك هنا لس اللي نعملو داك اللي عملت عليا حلك بالباروليسا مور وراك في ست الكونفنتيو مور اطلع سيسات عنا بالسوسبتي برو السوسبتي مش بزايد عنا بظن البروفي الكم السوسبتي اللي عنا مو مش فوق شين برو الحل لي ادن يهد مخافنا طيب دين الدربة نورمالمن في قزيت بحال داون سرق من ديار اخوينت دايما نشيلنا نقضوهم الخلالين في زمن 24 ساعة عليك تنايتينا لقدن يهدمو براسهم وقدن يهدمو سوا سرجن سميت السرق زار اما دين اللي صار الدال لحال من البنك ما كنش سرقة زايرا فيرو ونحسبوا لديك السرقة جيت اورجانيزاتا من اللي استشيركو فورتوناتامين سسا اكتر كلنا سرقة زار من اللي كبار بحال ديك تال البنك وتحسبوا لي كله شو ربط مدان سيرجو اللورا السوسبت فيخ هو ويهد كبير الفلوس اللي عنده خاتمة يفمن في ايه تجيبهم ومش لأول ضربة اللي راينه في البرزنسة تا سوسبتاتي أخرى اللورا ما نستوش نرستوخ بلا بروفي سكور للي وتحسبوا لي سيرجو والكاب تدن تشيركو لأدن السمو أكد إن نحسبوه هنا سيكون الشلطانة انتم تريدوا تستهدوا البروفي I'm sorry أماك ما سيبونيش ليلتا Fishing was never my thing تشايتا تا بس مش هنا تشايت أوكي I'm sorry افتحوا عينيكم سوا كل حاجة اللي تراو سسبتوزا اندقاوا أنا بزون ويخت من دون الحلالين بش نصلوا على سيرجو أش من عرشوت مو هنصلون كين We go fishing? فامورو سرجنت
Mary! Mommy! Mommy! Ejja sabiħa! Senjura, sibta qed-tereq jienħi! Ġejt insalva ili! Ibis tanħallin! Zgur! Zgur! Mis ta' naħfirilkom rapport! Zgur mhix ta' naħfirilhom! Nirrapportakom! Zgur! Bekk, mela sibqa' fis-sodda. Ajjad mor iġib li t-temperatura tad-deni, Alex. Hija xi ġralek? Għandi rasi titinqas għandha l-għodu taf xi ġeħta ras għandi. Isma ma ħaċċili, ho bekk. Tajt l-qalbi dik il-qabza fil-pool il-bieraħ. U inti tibbintu għam l-affarijiet l-ewwel ġurnata tiġri bix-xemx u mbagħad mort taqbeż fil-pool. Mankqad toqgħod tibred ftit. Isma' mhux minn għalik mort nhom xi hawn ma jienux. Kienx kienet ir-raġuni bekk trid tibżgħa saħtek. U ġib li t-temperatura tad-deni għalik sħin mur. Però li għandilek sa' Lejla. Lejla, xi dwejja Lejla. Abe. Thank you. Tak, a? Ani ti kwa lo skwa tradinja. Biex nara kif se tibqa, oh. Mbidi naqra tiħi. Ok. Sew wara naqra. Hawn vera ma tiflax. Mela biċċajċ affarijiet daw ma sibniex qed niċċajtawx. Tiju għal-lejla. Għandok iktar qed tinkwita fuq il-lejla milli qed tinkwita fuqi. U mela ma ninkwetax fuqek imma billi għandek ftit jagħti mhux hekk grafi. Mhux l-ewwel darba. Tħabber rasek xejn hekk. Il-dorin għadilha nibqa' ċerta li tifhimni. Isma' jien jekk għaddili noħroġ minn hawn nilbes u niġi ta' ma jrid jgħaddili. Le ma toħroġ minn hemm xejn. Issa, l-anġi mis-xol, mmur ftit jena. Inti, minti sa tajċi għax ikun mmur waħdi u xek. Ma tarax int, hekk baqa' jonqos għandha l-berdu joħtok u ma tmurx. Da squr li tmur. Thank you, dear. Ma li ħamur imbittin u mmur għaxol. Jek tħossok ma tiflax ħafna bekk ċampilli, okej? Ċempelli l-tessa jew xi ħadd minn tax-xogħol. Xi ħadd minnhom jiġi jżomm li kumpanija. Xi ħadd fuq hawn, mami? Ara Tmiss! U Leo gej! Dak għal-lejla. Nista' ngħidilhom il-ħbib tiegħi jiġu. Min huma ħbib tiegħek? U mhux tas-soltu, Stefni u Anġel. Iva, dok bil-għal, ngħidilhom, ngħidilhom jiġu. Ma, anke l-Alex ġej. Suppost. U anti Becky wkoll. Nisper li ma tiġix. Somma ara ġejjin Mr. u Mrs. Psajla. Uncle George u Aunty Maureen. Ajma hej. Ġifiri, ajma hej. Aunty Maureen li li veru ddejjaqni. Ara di koħt il-papa, ma tistax tajdilha hekk ta'. U mela ma nistax li li ddejjaqni u daqshekk. Kieku qatt tara titħaq nisek li li veru jdejquni. Ara Lejla ma tmurx tisimak tajt xi ħaġa hekk, għax ħażin ikun għalik. U le mami ma tarax, illum il-birthday tiegħek u ma jinsa nagħmel xejn biex inħassarulek. Ma nistax naqtik jien, Sinjura. Diġa għetlek, li ta' fuq irrid inkellem. Ara poġġi ftit bil-qiegħda u stanna ftit. Sur Ġeff, hemm dik il-mara qalet li titkellem lilek. Lili trid. Hekk qalet. Joqgħod ma rajtha dik tajjeb dik ma nafx min hi.
ma naħsux li tafajin. Allora bil-fors li trejt. Għaxi għaddi titkellem il-minu fuqi, mux li l-lak jen irrit najt. Għandak raġun, għanna raw xie trejt din, kif ma nistax inlesti xoħli bil-kwiet. Għajt, li senjura, fiex nista naqdik? Int minint? Dan huwa Surġent Gawċi. Lill-kummissarju rrit. Għajdu lill-kummissarju li rrit inkellmu. Imma senjura, kummissarju ma tistax taqbad witkellmu hekk. U għaliex le? Għax il-kummissarju kollu ħafna xi jagħmel u ma jistax joqgħod jinħela man-nies għal xejn. Ta' xejn, ta' xejn! Ħarsu lej din it-tifla weru ruwieli bil-qata' li tagħha hekk sew allura. Kalma kalma senjura, min weru wirielek it-tifla? Għalhekk ġejtaw, żewġ pulizija kienu għalhekk ħadta bi kbira. Pulizija? Inċerta minn dak li qed tgħid senjura. Stenna naqra! Dako! Dako! Żgur dako! Dak wieħed minnu! Dak wieħed minnu! Eħx ġara, m'intix tara fa lit-tifla u kien hemm mara miegħek? Jien wieġ darba narah u ma ninsihqax. Sinjura, naħseb illi għandek misunderstanding, ta'? Misunderstanding xejn. Kienu qegħdin jilagħbu, konna qegħdin madwar il-pool u tħaltu intkom u kif ixturna kollox. Surġent Rebecca ħasbet illi t-tifla kienet qiegħda tieraq. Kienu qegħdin jilagħbu. Mela m'għandix tfal din, ma tafx li tfal jilagħbu fl-istorbju? Isma' minni sinjura, mur bil-kwiet. Niskuża ruħi għalihom u nassigurak li se nieħu l-passi meħtieġa. Nispera. Isma' minni sinjura, mur, ħu dan tit-tabib, forsi tiegħek xi ħaġa għalqata. Jien għalhekk ġejt biex nirrapportom, ħalli ma tarġax tiġri xi ħaġa oħra lil xi ħadd ieħor simili bħal din. Nirringrazzjak sinjura, prosetta li taħseb fil-proħmu tiegħek u kellu bżonn kulħadd bħalek sinjura, nirringrazzjawk ħafna sinjura. Isma, veru Surġenta, dak kien każ ġenwin. Hemm xi fl-uffiċċju tiegħi. Kieku ma kontx naqbeż daqshekk għalbeki, u ħaġa oħra wkoll. Hija ħasbet li kienet qiegħda tieraq, u ovvjament ma kienet seta' tħajja se tħallija tieraq u x'veru. Ma jipprutax, hemm xi fl-uffiċċju tiegħi tlaqna. Scusami, da scendere con voi. Ah, Ramina, guardo, guardo. Thank you. Mr. and Mrs. Psyla. Maureen, Mr. Rachel T.I. and George Rachel Taha. Good day, George. Grazie, grazie, George. Poggi bin Eda. Happy birthday. Thank you, Maureen. Thank you, Maureen. Poggi bin Eda. Ċejnat għajna. Le, minn dellu dulla għadu ma nizillek xie d-denni, mus sinjar tajja, bekk. Issa għan istenne u sada, u naraw xie ġri. Le, jek tibqek sada nċemper ta' bizgur. Mur biddel, l-ek sa' t-muran toħtok għax jisir l-ek il-ħin, mur biddel. Le, minn sejjer. Xinu? Minn tix sejjer, għalix minn tix sejjer. Ma mela jħallik wahdek di kondizjoni, ma tarax. U għajja, l-ek sa' imma mela jien xie baby, mur biddel għax uħtok t-wħal fija jek ma t-murx. Le, ma t-flax, ma t-flax. Jien għal kontrarju taħsebin, bekk. Inta li għat iġi l-ogħol u qabel kollox, xej aktar? Ma, anke l-Alex kif għadu ma ġiex. U issa jiġi. Imma forsi nesa. Ara, muru ċempillu. Jekk irid jiġi jiġi u jekk ma jridx joqgħod imbagħad, wara kollox jingħamel, issa noqgħod inħalli l-missinni l-oħra minħabba fih ta. Allura m'intix ġej anke. Ma tarax il-mussaħal l-bekka u ħeda għen. Uff! Uwejja, Alex, mur ftit, soċt inkwetani. Inlej lissa taf kif jgħaddi la norqod qasin kun naf kif. Zgur bek. U mela? Ġej, Ankel. Alright, mela ħan bidden għan iġi ftit għara. Ok, jisalli li għali għan il-lanti bekki. Nservi għalbi. Alex, mur, hu pjaċir u dum kem trit. Ekki u għek bluġeħta ras li għandi qasat mandi għabtit jinkellem il-ħadd. Tuħux għalik, ma laqqas li lek mandi għabtit. Għandi rasit ila wis emminni. All right, ħammur għalli kwita wahdek mela.
Emma, che alla lecture di Ciampelli, ok? All right. Hello, Tessa. Perché in? Tessa, ti smani che mandi storbio? Eh, ħana jilek il-fej ċempiltlek, għax jgħalik smaran toħtu, jiena ħlista b-miraklu. Ejja, Sandy! Eh, veru, qed nisma, ma lura ġibhom miegħku. U iva, ħuddu drinku u bqgħu sejrin fejn kontu sejrin wara. U hija, please, Tessa! Imma issa x'inkella Alex jilħaq jitlaq minn toħtu jiġi. Veru? All right, iddumx, okay? See you soon! Bye! ċej jamma. Triċi morru sabu ġibba, njaħdu kapuċċino. Delħin? Lele, jena ħjar imur id-dar. L-ewwel ġej tar, tu issa titmur id-dar. Mela martek ma tax toqgħod waħda tiħossib tagħha nifisha? U issa ma tarax Dorin li mhux se nħalliha waħda tal-ħinijiet. Imissa ġiet miegħek. Wej Ankel, probabbli bekk iriqda bħalissa. Lele, riqda żgur. Ħaj tisa! Hello, għandi kħiċin. Becky, Jennifer. Hi. Hello, xismi? Marielle. Becky. Hi, all right? Hello. It's Luke. Tlaqna? Maħna mmorru d-daru. Imma, aħna xorta mmorrux vera, mami. Jieta t-tieċ, għana t-essa, xkaffel kellek fit t-tieċ tijaj. Għara xlub sta kellek. Zgur, isma jini t-tieċ għamilu l-papa, ta' u l-papa tija jiri t-tieċ kolli dejjem the best. Għalja li l-papa tija, ok? U jidder minn t-bakki. Tara, uffu zik t-tieċ għaxni jirri kella fit t-tieċ. Zgur, kien t-set mud b'lejra li kella fuqa. Kik mux dejjem, Iva vera, naħseb illi nsejtu qabel ma tlaqt. Jew mi riqda xejn. Le, ma naħsibx. Taqs kemm kienet ma tiflax. Ħa nitla' nitfih. Ġej derwaqt. Veru! Kif qatt moħodni dan singi Marili Alex? Isma' inti tieħu drink Jennifer. Ħana mellek drink! Ħana għamili! Ima hej, Doreen, Octelix dik! Ha, kundi tridu? Ma tafix l-Octelix imnalla ruħi ma tafix. Ammi ma, kollux kif biti, u raġel ti għaj li taj toftu Vangelo. Taf kifux, Alex do this, Alex do that, Alex do this, Alex do that. Ispettaj, jettaj! Alex, mela, mela tlaq minna doħtok? Għaxa tiġri, tistadaj di daw minn huma? Di tessa, ta' fal tessa? U daw bittaħħa ġew żommu li kumpanija presin titlaqni waħdi ux. Tiprova ddaħħaqhom bija? Le, Alex, ma kontx qed indaħħaqhom bik jasra. Kont qed ngħidulhom f'oħtok kemm hi antipatika. Veru, mhux sew tħalli ddaw il-mixew għalxejn? U dik miriqda xejn, dik sabet skuża biex ma tiġix dak kollox. Kont qed ngħidulhom li kollox kif trid ikun, kont qed ngħid xi gidba? U ħa ngħidilkom kieku ma laħqx ġie Alex kont ngħidilkom ukoll il-vlog Doreen il-loħtu missum semmewa busy body għal kollox ħob tindaħ xien jien. Hu għaddilek id-denjux, imma l-sidek xorta ba? Naf. Allora għalfej t-tixxuri dal-regal. Għax inħobbok. Mux għax tħobni biex t-inġabar tal-li għamilt li. X'għamilt lek? Ija ma t-istix istaqsini. Wara rridu għalajt li l-u l-lofti. U għaj maldik, għettajt għatibqa s-semmija samaddiċ. Għalli għaddiet, imma l-lofti ma l-għax kem sa t-insa ta'. Isma mux l-ewel darba li għatlek, Alex, jimmi n-uħtok titli xej jiffurtani. Imma dik il-ħazin l-għandek. Ftakar li dik i uħti. U għandek t-rispetta aktar.
U dik tifforma parti mill-familja tiegħi bek. Tħadd għażlu r-rigal għax ma la jsir ġejbdieli dik toġbok. Le, le, ja dak jiskur. Ara li ntrid, miss, u paċenzja jara li ntoġbuk. Għamil tantajna l-ewwel darba bekk. Kien konna ferħanin dak iż-żmienek? Hu mhux tortija. X'inhu tortijaj li iktar miġġildin milli aħna ħbieb? Hu mhux inti dejjem tittara se tifrinta. Hemmhekk inti mbdilt. Ġifier imkien. Kultant sirt naħseb li qed ngħix ma' xi raġel ta' 60 sena. Ma nafx kif sir dejjem tittoqgħod id-dar. Qisek toqgħod lura biex tagħmel pass, tibża minn xi avventura. Niddejjaq jien hekku. Jiġja jula maturità. Għajt maħħer riħbek. And it's fun. Mintix taħseb li għandek xie 17 sena, u? Nishtiq. Mub taħsek billi għandek 17 sena ġara b'daħsek. Meta kelli 17 sena kont ħafna ħjar, bizbiz ma kontx naf li għandi problema biex ikolli tfal. Waqajna, dejjem hemm jispiċċa l-argument. Imma mhux bil-fors jekk il-problema qiegħda fuq hija ħasra, sma mmorrux di x-xemx dejqitni, qed qabad niġeħ ta' rasi għan imxu. Terġax tħalli nistenna darb'oħra. Erba' minuti ġej tard. Darb'oħra hija fil-ħin, inkella jkun jaqbellilek ma tiġix. Ma nistax nirriski ħafna jien. Okej, xi trid? Isser qed li qed jissemmaw fl-aħbarijiet xogħolok. Qed li xogħolok jien. Allura? Ara ma jfettilekx issemmi ismi mal-pulizija. Mara li lisha qabdu. Ara biss ma jfettilekx issemmi ismi mal-pulizija. Ma jistax niċċappas mal-pulizija jien għal ftit 100 taliri. Għax int fejn jitlu l-aluf? Ara ma jfettilekx it-tawwar sinek miegħi għax brasek iduru u taf li minix qed niċċajta. Ara, inqas ma nintaqgħu wiċċ imbuċċ iktar aħjar, ma tkunx taf minn qed jirana. Stinna minn huxa. Taħu, taf li donnu hu, x'għax ħares. Dur, ħadd li ma jaranix. X'ġara? Ma min hija tajt. Imma żguru qed nafu minn wara il min qed ikellem tajt. Dak Sergio qed jiġi indagat mil-pulizija ma dawla fed mi suppost noqgħod ngħidhomlok jien oqgħod naqrek li ma jarani. Importani bekk. Iva, Alex jaħsamna l-affar kejna l-Furjana, kieku ma kontx ninsertaħ. Oqgħod naqrek ħana l min qed ikellem. Tista' taħseb li ħanoqgħod lokaw jien inservi ta' parafentu? Ftit minuti biss. Ara bekk, ftit minuti xejn jiena tlaq x'in jogħġbok ejja, ma jogħġbok x'oqgħod tagħmel. Imma stini minuta kemm nara. Alex! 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 Tara? Tara, għedna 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 Immella ma nixjerba titfalax kieku rridu ikbar minn hekk. U issa jkollna tfal tibżax. Meta se jkollna la nixjieħe, taqba' dejx illum tax m'għandix ftit del burdati. Eh bil-ħaq. Ha, dawna lik. U x'inhom ta'? Flus hu. Ija naf li flus imma. Sarraft iċ-ċekk u ġibtomlok għax ekwettek, kwettek li meta nibda naħdem intik il-flus, ħalli tkun tista' ġemma l-bowt aktar ma lajl. Ekwettek u hekk qed nagħmel. U le le bekk, daw żomm moment, mhux inti qed mura x-xogħol, mura me ftit shopping bihom. Le, Alex, ekwettek żommhom għalik ħad tkun tista' tixtri dik il-bowt ma lajl kemm jista' jkun. Ħanerġa' nara. Awe, però sabiħa, eh? Kemm se nitkessaħ fuqha. Mi fejn ġibtu dal-liflet tajt? Mariża ta' tudi. Mela t-Mariża li ħanixru bowt. U b'daqshekk dej. Għandek raġun taħjar nagħmel shopping b'dawn il-flus. U nixtri ftit ħwejjeġ qosra ħa nikxef kuxtejja għax donnok hekk tħobb bint min jikxif lek kuxtejk. Uwejja bekk come on. Ara Robert, dan huma l-pjanti. Proġett kbir. Immens iva. Min hemm imdaħħal fih? Hemm ċertu Sergio De Ceres. U tafu int? Issa jli ftit ta' żmien naħdem miegħu, eh? U dan għal ħseb qed ifittet il-minjejnu biex jiffinanzjah, eh? Ekku, ekku, kif qed taħseb int. Nikkonsidra. Però l-ewwel inkun irrid il-karti kollha f'idejja. Kopji tal-kuntratti u dokumenti ħalli nkun nista' nagħmel ir-riċerka tiegħi. Ħaġa żgħira, din iġimgħa jkollok kollox f'idejk. Minn hawn sa nuru San James. James? James min?
Kif dak li tiskola magħna? Piċċinino, tabib. No, professur. Professur. Iva, ġejt se titi għall-biznis issa wkoll. Inti ma tafx Robert li fejn ikun hemm il-laħan kulħadd jitħajjar jieħu biċċa. Ara, ġibli dawk il-karti li għatlek, ħad inkonkludu, tajjeb? Famuż. Għamela l-exotik? Ġejt nara nsib x'każed, mużika ta' netkin kollu, ma twara se nitla' fuq nħu drink. Waħdek sejra? Kont sejra waħdi nistal-qeda, marru flimkien, eh? Nerġu nitla, mhux xorta niġi miegħek. Waħdek ġejt ta' slim allura. Għax il-papa għandu business meeting u qatt insomma, għalkemm ġejt ta' slima biex nixtri xi ħaġa m'għandi bżonn xejn partikolari, sol. Mela tkun ta' slima xi ħaġa tixtri. Daqshekk. Għalxi erba' ħwienet, ġewwa hux tixtri hawn ħafna tilbisi tat-tfal ħelbu nies. Sa jilbsu ishom kbar illum. I'm so sorry, Albi. I didn't mean to hurt you. It's all right, Mama. It's all right. Stupid, don't you? Could I say I'm insensitive? I'm not going to say I'm fine. Forget it. I did. I'm more than to drink. I'm not going to drink. Ġobni, mammi, ma l-ewwel jien nieħdu drink għax għandi għaġġ. Fair enough, fair enough. Iżda minuta ħjar imorrux imkien ieħor ta'. Għaliex? Għax awdorin. Oh, tal-ek, sadura b'daqshekk. Oj, ma mammi ma tafx. Uwej, xeħ fej, amma kemm għandek ċar. Dorin, kif inti? Kif inti? Ejja waħdek u allura għandna noġru qogħdu ħdejk aħna ta'. Dalwaqt sejra jien. Hemm nalla. Imma jekk tgħid poġġu, tibu gost. Tibu gost. Kif inti, Becky? Tajba ħafna, grazzi. Tidher tibżax, mhux bħal Alex miskin. Ħanibdew jaqgħu? Dejjem għajjien, ma nafx biex. Isma, grazzi, grazzi ta' tislijiet. Alex dejjem jibgħat jgħidilna kemm is-sella lilna ta'. Jgħidilkom li. Ehe, ma miex se tieħu ħin. E soldri, inti tieħu xi ħaġa. Għaliex li sejna fejn tofrilha. Sitt kafe, ġaħlej. Ma triġ. Dali fil-poluzzija għadek il-lota. Ma nafx jien, aħjar baqgħet tipprova tfal kien ikollhom familja kompluta se sabħal ħadd ieħor. Inti ma tafx li għandha problema, issa kiġu jiġu, ma kien hemm ma dawnx tgħidha mhux bħal qabel. Jien li l-Alex tajtu tort li ħadd toħroġ taħdem. I'm sorry ta', I'm very sorry ma nafx li għaq jien. Sorry ta'. Kont qed inħallas u bdejt inħares lejk, qed naħseb li nafek x'imkien, nafek jien. Ma nafx imma wiċċ għadhom mhux dik. Jekk kont qed ngħid jien ukoll li wiċċ qisni rajtu x'imkien ieħor. Jiena kont nara ħafna nies meta kont għandni supervisor. Supervisor f'xi fabrika? Le, kont inkun speċi ta' invigilated. Waqt eżamijiet ta' x'kif? Għax qed tgħidli kont tkun, ma dirx invigilated issa? Għax sfortunatament. Kettxejn, però ma kienx tort tiegħi. Kienu tħawbi xi karta l-eżami, xi studenti ma kitbux isimhom, u blajt il-kolpa jiena. Kien xi ħadd irid jieħdu t-tort u blajt tajjin biex jeħilsuha ħafif. Alla ħares kelli kun. Sorry, ta' ħajkun inħallik għax mammi bilaċċ miskina. Għandi biċċi li kellimtek. U nawguralek li ssib ġob ieħor. Thank you, bye. X'ġara? Xejn, xejn, xejn. Ma xiex ma taqbitx?
كنت قلنا كلمة معي اللي نبدوك تشتغلن أخياركم ديت بروبا بدورين نستنى حسي فوق إش كنتو قدين تتكلموا ملا التارة مامي يداتلك بش منفجو جاونيك هديا كا إيه كاتلة إيه تسمع شو السنة عندي كم انت بالي نوزة ما تحسبش اللي نوجة متى شغط تفكر اللي ما يستاش يكون لتفال قالك ما يستاش يكون لتفال دوبك ما تردومش انت ما ردومش ويا دورين كامون لازقول ما تردومش بيش يكون لك الليبرتا بزوجك يحدمو انت تموت الدبرت ما تبير شي اللي ديش نعم شي شاب الكيارة بقى شي ايه سوري ايه سوري مش افوستا بزبال بزبال مرمنة ما جارة شي نومناتا مالايتي شفتا مين يفرو كنتج كنتاج كل واحدة Francis Ellulu frellet għal-belt u l-ħamrun il-ħwienet li fihom issib varjazzjoni kbira ta' biancherija, nightwear u underwear, issib ukoll selezzjoni esklusiva ta' ħwejjeġ oversize u ħwejjeġ ta' tfal. Francis Ellulu l-isem b'ħamsin sena esperjenza. Sergio, il-bira għal-pulizija ġrew xi ġirja wara Tony. Qabduh? Le, ma qabduhx. Dak se jdaħħalni f'xi naħsba. Illu li ngħidlek biex tipprova tuħossibhom. Kaddej minn moħħi bħalissa, irid nara kif se neħles minnu. Trid inkellmu biex forsi nħajru jsiefer. Tgħid mhux se jgħidlek iva. Forsi jitħajjar. Għandu l-mara u t-tfal mhux se jaqbad jitlaq kif ġibulha ħaqda.
Forsi jitħajjar joħdu miegħu. Mhux hekk jgħidlek dan li jrid jitlaq minn Malta. Imbagħad xi nifettillu jaqbad jiġi lura u jkun holiday minn fuq dari u jien m'ankunx ħlist minnu. Allura x'għandek f'moħħok? Intuh f'idejn il-pulizija aħna stess. Mhux aktar għar jekk isemmi ismek, ibqa' ċert li dawn jinterrogaw. Bla provi jista' jsemmi l-min irid. Nippreferi naraħ ġewwa maqfur xejn ma qgħodx iġi għandi kull darba li ma jkollux flus fil-but. Sergio, naħseb li qed tilaq man-nar. Mhux dejjem hekk jagħmel, kull meta ma jkollux jisraq, jiġi għandi, u bekk inkun ħlist minnu. Ma naf, Sergio, nibżel jekk inti f'idejn il-pulizija tkun qed twaqqal ġebla fuq saqajk. Li tbżenti ma jinteressani assolutament ċejlili. Sergio, jien ma nixtieqlek x'deni. Inti laqas il-kumpanija tiegħek ma kellek il-ħiela żomm fuq saqajha. Mhux għalhekk ġejt għandi mela nsejt. Le, ma nsejtx. Mela lura kif trid tgħidli x'nagħmel u ma nagħmilx. Id-deċiżjonijiet ħallihom f'idejja u inti jobdi biss dak li ngħidlek jiena. Ara kif se ġġib li trattatuni. U ħallih f'idejja għal dak, nirranġaħ jiena. Xo dan il-ritrat, u għamel daqs 20 kopja tiegħu u ħalli nqasmuhom. Dan minnu? Dak xi wieħed li qed itina ħafna x'nagħmlu dal-aħħar. Ħallil? Hekk naħsbu, xi ħadd bagħatilna dan ir-ritrat messaġġ fuq wara, ma naħsibx li bagħtuhulna biex inpoġġoh ġo xi frejm. U min bagħtu r-ritrat? Mhux xi mara tad-dar żgur. Xi ħadd li għandu interess li dak ir-raġel jispiċċa maqful ġewwa mill-aktar fis. Bl-istampa ta' wiċċu, jispiċċa ġewwa żjed malajr żgur. U żgur u żgur, jekk hemm bżonn anke tuħed tal-aħbarijiet. Kellu bżonn in-nies jibgħatulna ritratti tal-ħallin ħanajlek kemm naqduhom iżjed malajr. Mela ħammu nħuħsib nagħmilhom issa. Ħere, għalli jista' jkun ir-Rebekka rajt għallum ma xina ma rajtix. Jew weħe rad ma smax li ħina. Illum kellha training. Sewwa tagħmel tagħlet mura training ħalli meta tiġri wara xi ħallin, taqdu mhux tħallih jaħrab ilha. Għal dik il-ġirja li ġrid taslim qed tajtu. Baqgħet bla nifs qalt li daqs kemm ġriet. Tħallix timpressjona aktar xi għandha ħabta. Le, Surġent, naf bizzejjed x'għandi nemmen, mhux m'għandix nemmen, jiena nisma' u niżel. Isma, mhux qed ngħidlek li Rebekka xi waħda li tgħid il-ħrejjef ta'. Imma dik teżaġirhom daqsxejn u qed ngħidlek hekk għax rajtkom titkellmu ras imbras fil-mess. Intonkom sirtu ħbieb. Għax hi għandha karattru ħelu tafx. U żgur, lill-poqgħod tolqot l-aktar. Isli tiegħek kopja tar-ritratt. Lil-Bekki? Użgur, użgur, għax dik jekk m'għandha xejn tajjeb qisha siqer taf tilek mhux imkien. Mela le, ħalli f'idejja. U ħsieb. Liħu kos meta jkun nagħmel training, imma mhux meta tkun disħana. Isma' inti żgur ma jimportax hu. Jimportax xiex. U ma tax kif il-Maltin taf kif inhuma min era niddeħel għandek. Għax jaħsbu ħażin? Rari jaħsbu tajjeb in-nies. Ħallihom jaħsbu li jridu n-nies jinqatt ma tajt kasom. Llum it-training veru ma flaħtux bisħana li qed tagħmel. Rosnet, hej. Poġġib qiegħda. Flet veru sabiħ. Kieku m'għandix ir-raġel super fien għandna flet ħafna jisbaħ minn hekk, imma r-raġel li għandi ħin. X'qed trid aktar ngħid int? Iva veru minn daqs jekk mur ara billi jkollok flet jew dar sabiħa mbagħad ma jkollokx min igawdih. Tajba di mhux biex tgawduh intu żewġek qiegħed tal-flet? Iva mur ara waħedna. Għax m'għandekx tfal? U laqqas se jkolli. Problemi? Kbar ukoll. It-tobba jibqgħu jgħiduli li ma jarawx għaliex qed ngħid li għandi problema, ma bla tfal kont u bla tfal għadni. X'tena għamilek?
ما بفتح اللي تريد بشرب برا. برا ويسكي كافيه اللي تريد. اعمل لي برا ملا. اعمل لك برا. وين انا بوش عندي اجي سخان القطامة ما نفلحيش اي وجيو هذي تأمك. This one complete, complete ID. دور شي دور سخانة دور البرا. فوق البروبليما. أنا كسيين إننا متزوجين 8 سنين. فلول 4 سنين تزوجنا أنا ما ردنيش تفال. عشردنا نقودوا للشورشين. إسا دولة خال 4 سنين في السايت اللي رتين سير ماما وفي السايت بلكرخ. ما سوى يايدو؟ داونا فريد تالبامبين. والبامبين ما تاكش تفال عشردك تدخل بوليسية. التارة التارة كم ينتايب من ويتش تالهنين أنا شي لنجيب لك ويتش دفعان. كيكو تاف كم كنت نحب نتخق. إما دان لخر دون ننسيت كيف. البروبليما اللي عندي ما نافشك بحال دونو هانكي ملكس كلش سير حزين اكتر سيرين اللار كل دان فيرو الحسن جبايت حزين الراجل كله بزنو الاكتر بدوني مومنت بحال دون ومن فاي طاف صافينا فين انت لقصة روسة ما عندك فيرو فيرو ما عنديش عروسة فيرو اللورة كيف تتكلم انت لقصة تفهم ملا ما نفهمش نفهم للراجل ومارا عندو من عدو اكتر متى يكون لهم بروبليما بحال برزمبيو ينا ما نستاش نفهم كيف الراجل تياك ما يعيش عليك أليكس؟ كو كنتيني راجلتي أكوت نيرا أليكس غور مرا هلوة أمبيتسيوزة تكاراترو فوق روها ينا ما كنت لهم أليكس غور مال بارتنر إما أليكس دي أي ما يأي شيء بيكوز هيز نوت ذا تايب ده البيب؟ نعم نجي أليكس؟ شارع؟ قلت لك المامي هذا جاي تتفرج ايه هذا يمسا؟ قلت لك المامي لست الفلوس هلي هذا تكون تستطلصة حامر نجيبهم لك من وقتها قلت للمامي اللي انت ما تنجي تكوناو عش استد نهدم هي لك ما تنجي تكوناو من وقتها استنيني تتشالقش منها اوكي؟ اوكي بيكي سيرا جان مش أليكس ينف لي مش أليكس دان منو دان تالغاس تالغاس ومسكين حصحف نصحانه وطايتو يشرب ووسا كن سيمور وين سيلا وكل باي نحسب لما كانت لدي طيبة لي انجليتا وش بيرو تأسك هنا أتنكويت عليك مش عليا ما عندك شرفي تنكويت عليا اسمع نينا ما ريش نقرافة السيتواتيون تياك مع إليكس دون نجي إليكس إليكس أنت بتليش لسا يكون أوفر تايم إيفا إما زيني اللي جي وخرس رجع ديل وسنة أنت بتليش لي إليك قدرت لك باكي هاي كنت جنب لك انا راسا شين هادو مش شون بس يتلا هتكون اوفر تايم مش الكات لي طلا كان قاتا شين رايد الويتشي لا لا اشوا في دينا السيستيما تا الكمبيوتر ودي شي دينا لنكمبلو هذا ويفا اسمع امشا جاشنيك نعم لك سكن بلدك زلو مش طيب ويا يكون شكون بس انا وش عاجة سكن بلدك ملا هرايت سيرا أبد لبوها ويجا وجو عندك رجو لما ملي فيجا ما رجوش تجيدو ها كل بيرا على هدايا شو عندك شو بجيزا يسكرن بالتاليكس الطفلة قالت لي لا تتدرقع ساندر
Kem tifin ta' sera mux ħalli nizzet nittaraċ? Mami, jam ta' sabiħa. Ja, għadda fiċti biex ta' għassi ġi dal-ħin jitta fil Ekkat, jenu kol, imma din it-tifla ma t-fema bxejn. Baqattajt li rati targass għandek, u rati jixrof il-birra u kol. U kol. Skuza għadda basta xtaqduk. Skuza għadda niskomodajt. Ma importax, ma importax, no. Becky, li kellesti? Talbat, ħana millek il-toast, Alexi, għax ma t-mux tarif t-television, jissa nġiblek li kellemmek. Da xkim minti xa t-tinkwida l-infarak dek il-toast maraġ? U le, għara ġurna ta' xor maħqqex t-istriftit, mela t-qotaw fil-ċina, mura ra t-television. Smada kalli, ja? Iva, djerħa, qalbi. Thanks. All right? Thank you. All right, ma nistax namel minuto. Għawġew, għabbartu kollox n-ħosni s-nifka. Għandek raġun, imma toħroċ s-sasma minni, għax jek toħroċ jinduna bikenik, zgurni kutta l-axħar l-lumarin. Għanna ma konna għedin namlu ġeħazin u s-sabli għamil ġeħna izna, kena x-naħbu. Għandek raġun, imma please, please. Becky, ejja, bintajri għara. Ġeja, one minute, Alex. Becky, tħalli nix. Għet il-xamara taħru! Toast! Ġar! Ja, għu naħarqet l-għi toast! Għasmi għu sal! U għija ma importax, għamil il-scrambled egg biss, għak jgħak ma tanċandi ġo. U nikol dak u mur noqqa ta' xeħin mejtellu. Sera, mur erqot u t-vintax aktar. Bidu t-tifla biex jintorqot. Għandek nasi? Le, ma tantx. U jimxie mmorru noqdu? U li mux għalli sejn uqdu f-titi uħra unek? U għaj jimxie għada xoħlint. Eħe. Għara jinħamur qalbi. Xinju għax bok, ejja, ħaj? Sejjer tal-qot, mela li sejjer tal-qot nġiru kol! Ija l-fejda l-ajjat, mela taħsib nitrux. Taf, minni l-qasim dun għajt fiqet najjat. La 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 Mela ħallejt it-tuqa miftuħa, biex t-tħoġi ordina, mela ma t-ibżax. Għax kont qed innaddaf u naħseb insejta miftuħa. Naddaf. Ma llum mhux xogħol kont int. Xogħol kont imma rajta l-qbuta u neħejta mbagħad imsaħ it-tieqa kollha u mistenni ħin l-qbuta biss. Isminx għalek xi ħaġa, ma nafx kif qed nilek. Le, m'għandi xejn ta'. Skur imma m'għandx għalek xejn. Le, le, kull m'għandi għajjiena Alex dak li għandi. Ħames minuti ilu qatt li m'intix għajjiena, ħassa b'taqqa waħda, ħajjejt.
يعمل له افتتاح للبيت ما يريد يعمل شيء يرقد بس ريت بكي جامد كنت سبيشين ذا البطيقة اللي تايتك ما ترشاش تكون سكور بول ما نسب سيكون له بطيقة أكبر عليش عشان أبدل ببوراي Tuhlom tlitsinjat kun ahjar Kul jum jisbriċa bwiċil ġi Ma etna rajin bet jikber il-ħassin Jidħol kul imkien fin fin Jifiltra sew sa postu kew fi soċieta Muxdeja maħna nintu naw ليل الطيب يربح للحسين ليل البيت مع للمسكين شو نسيون يا بنتورا مبوسيبلي من عدمين ما نعطى قلبي قد بتجيزيوني ها Provanein in atta habna si adwal Chili swili habna ar Makib nara lil shahat yukrah lil shdi Lil hati hornein ri Shonis yoni aventura Decisione ha Undercover Quality